hoje a direto. Da sessão de seguir, foste facto ao fé. Merba, għal-episodju ieħor tal-podcast, illum fl-studio miegħi għandi Habib, l-iġib l-isem ta' Fabio Spiteri. Fabio Spiteri huwa bniedem li jagħmel ħwejjeġ atletiċi estremi, ngħidu aħna Ironman triplu, reċentament għamel dawra ta' sqalija fuq ir-rota 900 km f'inqas minn jumej. Dawn huma ħwejjeġ li diffiċli tikkonċepihom, aħseb wara fil-verità twettaqhom. Għal min qed jisħaq li forsi naf fl-sport mhux daqshekk interessanti, iqaf ħu nifs. Il-fatt li Fabio jirnexxi li jagħmel dawn il-ħwejjeġ huwa evidenza ta' moħħ li huwa kapaċi jinnegozja l-istress u t-tensjoni anka tal-iktar livell qalil. Għal daqstant jiena affaxxinat ħafna b'moħħ Fabio u nixtieq nkun naf kif jirnexxi li jagħmilha din il-ħaġa. Għax hija ħila li nista' nittrasferixxi f'modijiet oħrajn f'ħajti u għaldaqstant għalhekk huwa utli. Anke jekk l-isport mhix speċi tal-iktar ħaġa li tinteressak, għalkemm l-isport huwa utli u mistek tagħmlu tkun xażin u minn hemm what the fuck. Huwa tajjeb ukoll għax ħajnek speċi ta' tinnegozja t-tensjoni f'ħajtek. Qabel ma nibdew ħajr lill-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli, din mhux eżaġerazzjoni, minnajr is-sostent tagħhom xejn ma jsir għal daqstant jekk tixtiequ tiżguraw li dan il-podcast ikompli u jkompli ikber kif fil-fatt qed jagħmel ġimgħa wara ġimgħa, grazzi għalikom, huwa billi turu sostenn ukoll lil dawn l-azzjendi. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, Seamless, EMS, Derek Meets, Free Hour, Manux, bibtana ta' Tronix, Garmin, kem jienu kem Fabio, aħna sponsorjati mill-Garmin, għanna ċet, Ditri Garmigos, insomma, għanna u koll il-senjur tal-Garmin, nsalli għalih, jgħat-fludjensaw il-lejla, l-Ecabs li waslu nisawwek fl-imkien mal-patrun, Bernard li kena taħdita tal-ġen, u koll grazzi l-Kutriko, l-Olympus tal-li armawna il-Viewing Gallery, il-Viewing Gallery armawna kem l-Olympus kif u koll il-Rec Media li huwa il-post face biex jsir dana kollu taħt l-ospizju ta' Marka Sar li huwa bniedem profeċenti immens xogħol għal daqstant jekk għandkom bżonn xi ħaġa li għandha x'taqsam mal-medja tħabtu mkien ieħor fiċur Rec Media fil-link tagħna. Aktar minn hekk grazzi lil-Lavazza li llum kelli bżonn tnejn tlieta jew 15, lelet, neżaġra. Ma ħsib xrob terba, għax stembaħt fit-tlieta ta' filgħodu. Grazzi l-Intersport tal-ħwejjeġ. Ħajru koll il-Teatru Malta li se jitellgħu dram ispirat minn Tony Drago. Id-dram se jitella ġewwa La Valette Band Club, ovvjament il-Belt, bej il-11 u l-20 ta' Marzu. Huwa dram ispirat mill-eċċezzjonalment veloċi Tony Drago, fenomenu bniedem leġendarju, wieħed mill-akbar sportsmen li dal-pajjiż għad kellu, jien kont fan u għadni fan kbir ta' Tony Drago. Jirrelata ħafna dwar temperament partikolari li għandu Tony, fil-fatt jinkelli esperjenza, Tony kellu jkun ukoll parteċpi f'wieħed minn dawn il-podcast imma ma wasalniex, xorta fennadni. Insomma, għal daqstant, id-dram huwa miktub minn Andre Mangione, kifet ħajtella bej il-11 u 20 ta' Marzu, sawet nejt? Kapaċin, jo. Bejtu jo. All right. Dakkollu xalissa, nħedġikom t-mura tal-għawa, jirħankun jgħetem. Il-biljetti tistaw issubuhom fil-ħolqa fil-description taw taħt. L-aħħar ħaġa, grazzi lill-patruni tagħna, llum għandna nistgħu noħolqu naħseb logħba tal-fajva sajd il-lejla. patreon.com/JohnMallia jekk tixtiequ tissieħbu mal-Patreon tagħna, siru bros tal-champions jew leġendi. Segwuna wkoll fuq il-Facebook, l-Instagram u t-TikTok. Like hija apprezzata ħafna għax ovvjament tgħin ħafna bl-algoritm, share iktar u komment terġana oħra sakemm ma tkunx xi ħaġa tipo pufta bħal-missierek jew those we don't like. Alright, mela, Fabio, xana bro. Grazie tal-istedina.
Għed tinħossni naqri ktar komdu mis-soltu għax naħseb l-ewwel stedina bil-Malti. Ija. Is-soltu nkun bl-Ingliż u jiena m'għandix vokabolarju kbir. Vast bl-Ingliż. Vast. Bil-Malti iktar qed iż. U fil-fatt illum insejt minn kont nkellmu għad Fabio huwa xorta ta' bniedem li tieħugost jekk tara ħaġa bar, huwa xorta ta' bniedem li tieħugostu inti il-Malti. Mux Malti raħħali, Malti pur, taf kif li you're old school. Ħafna ħafna old school jien. Taf tħu baż. Espeċna, l-lum kwa jienu ġejlaw kwa jien fit-taxi ma wieħed li jien certa għastemmen, men, kien kummessjoni vera kbira. Ix-xufier kien jgħalmu, kien student ta' Farrugia li għamel l-ewwel għawma misqalli għal-Malti. Niki Farrugia. Ta' Niki Farrugia. Sadara iktar ħadd ix-xufier ma jidrix atletiku, ma apparentement kien. Ispeċa għalli mela jini, ispeċa jaffasċinani Fabio kemmu disciplinat. Għatlu, easy bro, easy. Ispeċa huwa disciplinat, pero għanti u kol taf tiħu baz ptosbir. Ħafna, ħafna. Fimni bilanċ fil-ħajjow, disciplina u entertainment. Naqmin kollox. Il-lejla kifet ħossok men? Ta' jkelli xie bħġien, naġed nġej minn għawdex, xbħallum nikkoċi għawdex jien. Għandi grupp tatfall, Shamrock Stars, coaching il-ħat il-vapur bil-eżat, paj ġejaw. Shamrock Stars xinu? Shamrock Stars club ta' triathlon, ġew għawdex. Spiega li naqra, mela inti primarjament okkuparu hekk bil-triathlon, mela ħana tufti tkuntest, spiega naqra. Ħwejjeġ li għamil, per eżempju, triathlon, triathlon doppju, triathlon triplu. Spiegħana triathlon xini, u speċna id-distanzi li involvu triathlons, jew partikolarment l-Ironman. Triathlon hija disciplina swim, bike, run. Jiena li għawet mill-isbaħ sports li jeżisti, għad minn taħt iġi board. Issa triathlon jibdew minn distanzi vera, osra sa distanzi tiqpaddej 4-5 u anka iktar. Morru għal distanza li kważi l-lum il-ġurnata jagħmilha kulħadd hija l-Ironman. L-Ironman naħseb hawn xi 60 Malti li lestija. L-Ironman hija 3.8 km swim, 180 km bike u 42 km run maratona. Dik l-estate 8 minnhom jien. Pero jena dejjem irrid iktar. Hemm xi ħaġa ġofija li dejjem irrid iktar qatt minn kuntent. L-estate id-double Ironman national record, 26 hours. L-estate triple Ironman national record ukoll nek għamalti li għamilta, 45 hours non-stop. Issa triple Ironman nitkellmu kważi 12 km swim, 540 km rota u 126 km run. Tlet maratoni. Ovvjament, ma waqafċem, urrit namel il-5x Ironman. 5x Ironman M-Race next June. It's a World Cup race, ħajkolla status fenomenali. Applikajna 10 madwar id-dinja. U ovvjament, ħantel huma xurġin u min jispiċċa l-ewwel. Biex nagħtu forsi ftit kuntest għal minn dawn id-distanzi ma jifhmux, m'għandux. Ma jikkonċepjomx moħħuħx għatma ġeraw għatma għam dawk il-distanzi u jekkam għatma jgħat. Beċa, mela jenibdew, l-għoma, mela, l-għan li jmissuwa 5x Ironman, li juma 5x Ironman. Madonna kan mistoqsijiet. Mela, u il-distanza f'dak il-kas, per eżempju tal-ġiri, kemmi? Jenibdew mill-għom. Mill-għom għandi 19 km. Iżek sejjer minn Malta l-Għawdex l-ura l-Malta u l-ura l-Għawdex. Art, jifligu times 3. Times 3. Il-rota, taqbat il-rota, mbaħt il-rota għandek 900 km, iżek għandek id-dawra ta' sqallija. Mbaħt għandek 5 full marathons. Id-dawra ta' sqallija. Mbaħt għandek 5 full marathons, tiġi 211 km. Ovvjament. 211 km, iżek taqsam Malta xit minn darbiet? Malta għandek kważi 37 km, jiġri. Id-dawra ta' Malta 37 km? Id-dawra ta' Malta 140 xi ħaġek. Jaxi kemm kom għalli Malta 26 km minn naħa l-oħra, se jizbal? Qabli inti taf iktar minn jiex. Xi 37 ta', miċċirka huwa sa Marsa xlok. Ħatajdilna il-moħħ, insomma. Sewa, all right. U dan kollu jisir
temp ta' kemm, x'in il-mira? Bej 3 u 4 ijiem. Jien qed nikkalkula xi ħaġa żgħira taħt l-4 ijiem. Ovvjament irqat ma jeżistix, biex dan għandek 4 ijiem. Aħna ngħidulhom power naps ta' nofs siegħa, every now and then, forsi nkun irqat siegħa kuljum minn 4 ijiem. Mela, nibdew mill-avvent tiegħek għal ġodha xorta ta' attivitajiet estremi. L-ewwel għad illum kulħadd jagħmel jew jagħmluha ħafna nies linemen xi ħaġa hekk. Mela, kien hemm żmien fejn linemen in-nies kienu jemnu li kienet iebsa wies u ma tistax issir u mbagħad bi żmien in-nies talmu. Sa 10 snin ilu forsi konna 5 li stejna linemen. Min għaw Malta, ma f'daqqa waħda mbagħad jisek inti tiftaħ benchmark and everyone follows. Millum il-ġurnata naħseb hemm xi 60 persuna li stew linemen. Dabel linemen qegħdin erba' li stejn. Nibqa' waħda fuq li jien narah fenomenu hemm anke dik il-fenomenu tal-one minute mile ma nafx smajt bih. Four minute mile. Li spiexna għalfejn tiġri dik. Li filli kulħadd il-perċezzjoni ta' kulħadd hija li dinja missjoni impossibbli. U mbagħad għax iwet huwa numru ta' nies, u mbagħad minn hemmhekk kulħadd qisu mhux kulħadd imma ħafna nies jieħdu iktar kuraġġ. X'ifhem il-bniedem f'dak il-punt għalfejn? Illum bit-training u bit-teknoloġija kollha li jgħu, il-ħinijiet kollha qed jidroppjaw. Dak ikun hemm persuna li jagħmilek ċertu ħin u mbagħad ikun hemm ħafna nies warajh li jgħidu mela la wasal dal-bniedem ħa nipprova nasal jien. Iġviri hija taħli ta' teknoloġija. Teknoloġija plus eagerness. Għawilek qalbek, xina nara li lek unajt jien x'għandi jinqas minn Fabio, jew illa għamela Fabio naħseb jien nista' nipprova jien. Skont id-distanza man bad, għax imbagħad hemm ċertu distanzi jekk xi ħadd m'għandux esperjenza jaqleb għal l-ultra ħajspiċċa jweġġa' żgur. Inti tinsiex għandek ħafna overuse ta' tendons u għandek ħafna overuse tal-muskolatura tiegħek. Jekk ma tkunx trenjat gradually build up, ħad ispiċċa frozen shoulder, jekk xi ħadd ħajjaqbad u jmur jom 16 kilometru, ħad ifriżalu spalleh żgur, ma jkunx jista' jom. U l-ewwel Ironman li provajt inti meta kien hemm? L-ewwel Ironman 2009. U rnexxiet? Ija mor tajjeb taħt l-10 sigħat. Li dak iż-żmien kien qed itqies ħin tajjeb taħt l-10 sigħat. Tajjeb hija. U qabel ma tħalt għalija kont perswas li kien ħajr nexxielek? Yes, jiena li fl-isport 26 sena, ma ili kważi ħafna. Fit-triathlon kont ili 4 snin, għax jiena bdej ġiri man-nazzjonal, u mbagħad kelli ħafna injuries, switchjajt triathlon, ħalli ma nox niġri kuljum. Anyway, u fissajt fit-triathlon u dejjem iżid id-distanzi. Però l-ajjem għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira. Allura speċi l-estate ma mbagħad ritt inkabbar fuq dawk. Qabel ma tħalt għalija kont temmen li kienet ħad tkun sfida diffiċli? Le, ta' jemmen mhumiex xi distanzi esaġerat itwal. Minkejja li dak iż-żmien ma kienx hemm ħafna nies li kien irnexxielhom ja wet huwa. Yes, imma jiena nħobb it-tul ukoll, nħobb id-distanza, nħobb fej titfa' il-mental u l-fiżikal aspekt tal-bniedem ġo spazju fej jiena qatt ma mort. Però għall-lavorja, però still, id-distanzi mhumiex daqshekk qed nitkellmu bej 10 to 12 hours jew 10 to 14 hours. Il-ġisem kapaċi jagħmel 14-il siegħa no problem jekk ikun trenjat sew. U jiġifieri l-ewwel Ironman qed ngħidu wet taqta' bla problemi ta' xejn. Tajjeb, mort trenjaj tajjeb. U kif ħasejtek fl-aħħar ta' tiġrija kont eżawst? Efimni, tkun eżawst dejjem, imma eżawst bil-distanzi li nkun għandi kif għamilt. Mhux eżawst għax kelli nuqqas ta' training, kont trenjaj tajjeb għaliha u fil-fatt tippuxjajt u għamilt kont għamilt it-tieni l-iktar ħin faż dak iż-żmien. Kemm għaltin. Kemm id-dum titrawhem għalija? Ħanej, l-competition kbira dejjem trid 6 xhur. Tippjana għalija. A good 6 months. Ok. U mbagħad allura
xieġri f-moħu, kaxi, ma' għanti l-ewel puntajt li dan il-fat li naħseb jena għant naqsmu għanna spiex dil-istessa t-għatudni li kifirna xilna nerpu xaħġa u naslu ximkien, mill-ewel ma' l-ewel nibdew ma' fitxu l-uċċata li missjoni spiex, na? Kem wara l-ewel għajn men bdejt ħokra se kutajt isma l-sfida li missa tkun? Ma żgur m'għaddix ħafna żmien, ta' ġifieri għax inti daw it-tip ta' rejsis tittibbukja minn kważi sena qabel. Joħorġu u tittibbukja xi jiġi fuq li bukt, speċjalment l-ajmen ta' jkollok 3,000 ruħ u jibbukjaw lek within one week. Dawk li taħseb għalihom qabel. Ultra events xi ħaġa differenti, fil-fatt li applikajt il-5 by jemen kull ma ħankunu 10. Però jiena kif il-lesti event nibda naħseb għal xi ħaġa oħra mill-ewwel. Jiġri immedjatament. Inħalli l-ġismi jirkupra joħod li dawk il-4 weeks, mbagħad nerġa' nibda naħseb għax anke loġistikament jiena ntella l-crew miegħi ikollha 5 min nies miegħi. Anke meta tagħmel linemen? Linemen le. Linemen lex nasbu kulem l-organizzazzjoni. Yes, yes. Biex hu ħafna iktar impenjattiv fuq il-ġisem iktar mill-li. Anything over 24 hours mbagħad intella crew jiena. Okay. Ġviri għal per esempio dil 5 by Ironman ħatta la crew. Le, zgur, mala. Mela, emoru pas biex naslu spiex ta' għal-għalija, għas naħseb semmeni għal-għalija, ma' sa' naslu għalija. Mela, umbat, ġviri kem wara l-ewel Ironman ħatħin biex wasal għattini, biex għamil t-tini Ironman? Le, xar wara mbat ibbukjajt uħra. Il-bukajt lanzarru. Iġviri għattarment, erba ġemat u. Yes, yes. U tħal. Isma, l-għu għada fej kienet? L-Austria, Klagenfurt. Austria, Klagenfurt. Dedaw kunu f-dimmaġna fil-foresti, fil-bosku. Le, jaddu l-ek minn ġossiti taġ, u ma kem jista jkun, jħallu fejkun hemm in-nies, support għan-nies. Għarra jadduna minn ġossiti, l-Austria kena support enormi, eh? Joħorġu n-nies kienet isħana 40 degrees, joħorġu bil-pipe, jisparaw lek li l-mawqt li għaddej bil-rota. Tfal joħorġu bil-high five, jittijom high five uqt li għattijġri. U jimluk għek bl-enerġija. Ejju, mbatem Klagenfurt tela għawija, jitfaw lek DJ jem fuq jaja, tħalli n titla bil-rota għal-menu għandek naqa mużika. Bikun hemm abjen tajjeb. F'nofs it-til għandek ampjena, tkun għattijġri taqbes u tduq il-ampjena. Għandek ħafna minn daw il-affarijiet biex ngħidilhom jien. Milestones biex żommu kien motivat. Qed tiċċelebra li wasalt biċċ oħra. Min jorganizzhom għal dawn l-affarijiet? Di hemm xi organizzazzjoni li torganizza l-Ironman kollha? Jiex l-Ironman hija brand. Hija brand suċċessiva ġifieri naħseb hawn xi 20 Ironman madwar id-dinja bħalissa. Jisu għek xie Grand Prix tal-Ironman biex niftijemu speċi. Speċi ta. Mela, l-estate l-ewel wahda, ħalit xar, but wara xar, bdejt ma l-ewel t-prepara t-tini Ironman. Kem wara sebt ruħek fuq l-starting line ta' double Ironman? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Le, għanajlek, jiena ma konċ les li namel l-ultra wara 17 sena ta' sports. Fimt int ma tfaqqax sa' soba jek tejt xammur namel double Ironman jew triple Ironman, ġismek u moħħok wahdek tiddeċidi. Ironman jiena dom ta' 10 snin għamel Ironman races. Tamel, ġifiri tamel wahd ta' Ironmans, alright. Tajjeb, nġilet mal-ħin, namel Lanzarote li tqal wahda xem fija ħafna tlajja, Sweden għax iktar fast, nilab maħħom. Fit 2017 mbagħad iddeċidejt li I go a step further, qed mela ħa nipprova nagħmel id-double Ironman. Ġifieri kemm bejn l-ewwel Ironman u d-double Ironman kien hemm żmien? 8 snin, 9 snin. 9 snin u kemm il-tiġrija tal-Ironman oħra? Kont għamilt xi 10. Xi 10. U Hawaii Ironman naħseb għamilt xi 30 fajti. Għalfejn tagħmelhom dawk il-Hawaii Ironman? Hawaii Ironman hija nofs id-distanza tal-Ironman, tmur iktar għall-speed. Bħala performance ħa tkun iktar veloċi. U anke meta kien ikolli Ironman race,
erba ġimgħat qabel kon nagħmel ħava jemmen li tippreparani għall-full. Erba xhur qabel? Erba ġimgħat. Erba ġimgħat qabel. Daqshekk għandek lapis wet tixxarpinjah. Tagħmel sens. Le, ta' persważ li tagħmel sens għax ovvjament irid nexxielek biex the proof is in the pudding. F'moħħi erba' ġimgħat jinstamgħu ftit jien għall-irkub, għax f'moħħi wara nofs Iron Man inti titħin biex tirkupra. Jew xorta tkompli. Ħana jilek aħna tant kemm ikolna mont ta' sigħat ta' training li tirkupra within a few days ta' sa ħava jemmen u għajmen. Iktar minn dik imbagħad storja oħra. Mela, mbagħad 2017 kien kellek żmien bro 2017. Jena ħana laq 48. Edin 22, 17, 18, 20, 5 sen ilu, 42. Ta' 42? Fuck it, ta' għanna double Ironman. Maċċali, ma. Alright, ma. Ta' 42 double Ironman. Emmek kelli target immax, il-kienem tlet Maltini jamlu double Ironman. Il-rekord kien ta' Nicky Farrugia, 28 hours. Għaraj emmek kelli benchmark. Tlajt biex namil national record, fil-fatt għamiltu 26 hours. Nifidak, l-ankin li tikser national record? Yes. Esperienza sebe ħafna, batejt ħafna, u minn hemmhekk jien bdejt nidħol f'ambitu ieħor. Bdejt nesperimenta iktar ġismi kif ħajr reaġixxi b'nuqqas tarqat u anke nuqqas ta' ekel għax il-ġisem ma jkoll sew. Xintaqbess ċertu sijat ikollok problema ta' nutrition. Il-ġisem ma jibqax jiddigesti għalik kif suppost. Ara hemmhekk kien ikolli ċertu problemi li jien tgħallimt ħafna. Mbagħad titkellem ma' atleti oħrajn x'jagħmlu ma jagħmlux. Però mhux saċċadda bel għax double 26 hours b'nhom minn hemm kampajt. Over and above those hours mbagħad. Ikollok problemi bil-nutrition. Meħ, ħana slu għal-jom. Mela, mat li double Ironman batejt, dik kienet il-sound bite. Batejt ħafna, 26 hours on the go. Flim punt bdiet it-batija? Wara 18 il-sija. Jitħol lejja li tkun tittorqod ftit. U xkont, mela, u idejem l-istess sekwenza, għawm ġiri. Għawm ġiri ruota, jew għawm ruota ġiri? Għawm ruota u ġiri fl-axħar. Għawm ruota u ġiri. Fit 18 sija, kon fuq ruota? 18 sija, kon ħanibda r-ran, kon ħanibda ġiġ maratoni, 88K, 84K. Ġifri ġejn nas? U t-tiġri. Għadek kif għamilt. T-tiġri għandek 10 hours. Għamilt, għadek għamilt, insomma, għamilt 18 sija ta' strapazz feroċi, u issa, bidemmek t-tiġri. Mela, għawek, f'dal punt, xinu ma' l-konsiderazzjoniet li tkun qed tagħmel? Fis-sens, mela, ħani proponilek biex ta' żewġ f'moħħi huma speċi żewġ għażliet forsi monokromatiċi, ma forsi l-inti tajt li l-elems fuq matul igriżi li mhux qed tifhem ġan. Mela, inti f'moħħok tajt dan l-ġieħ u din it-tbatija li qed inħoss hija illużjoni u tibda speċi tibbanalizza u tikkategorizza f'ximkien f'moħħok fejn mhux se tagħti kasa, jew tant xtaqt li tikser dak ir-rekord li l-kirba biex inti tirnexxi kienet tiżboq fl-importanza. Is-sofferenza. It-tnej li huma tajbin, huwa mmur tal-ħin, u tu jiena by experience jirnexxi li ninnambja naqra żgħira l uġieħ. Aħna wkoll fejn jidħol long distance tgħidlix kif ġiet, forsi by luck, però jien jirnexxi li nidħol ġo żona fejn ma natikas xej, fil-fatt meta kont smajt il-podcast ta' Nil għandu ħafna minna Nil jidħol ġo trans u jiqbaddej. Jiena jiġri li l-istess, jiena ma nkellem il-ħadd, ġas ninnambja naqra pejn u niqbaddej, mhux ma nkunx miġuħ, ġas ninnambja dak il-pejn imma. Imma kif tmewtu dak l-ġieħ? Tażel moħħok għandek. Ħanejlek snin twal ta' eżerċizzju. Gradually build up.
ġviri il ma l-għodda li għandek u għali għandek dil-fakulta f-moħħok li ma tatix kas l-ġieħ, bazzikament. Xie ħaġe, għas jimma naf kif ħana bat nispiega ta' ġifiri, pero jirna xie. Eħna prova, forse għanna l-għabafti ta' terapista jek tijen. Kif tfeċ f-moħħok l-idea li l-għalla kem għandi nas, il-għalla kem jenajjen, il-għalla jtna mezzewx maratonijen. Bixa, dil-konsiderazzjoni li jtna għamel jena verbalment. Xi punt titfaċċa f'moħħok? Jes, titfaċċa, però ma tridx wieħed mis-sigrieti ma tridx toqgħod taħseb kemm baqalek kilometri. So. Għax ħajkun diffiċli speċjalment fil-bidu qed din initial stages, meta taf li għandek jumej għaddej mingħajr irqad. Li għandek naqra żgħira vantaġġ, hemm min-nies miegħek qed itelqu mill inti ġismek tiġi qiegħed ħajper, jiena jekk waqaft. Dik il-kwarta uġi il-maserti massaġjani naf li l-oħrajn għaddejjien qed jadduni. Jiena bniedem kompetittiv ukoll, allura isek tispajk jeruħi anke niġi biex norqod power nap 30 minutes ma norqod sew ġismi hu inkompli ntellaq. Jiġifieri hemm dak l-element ukoll ta' kompetizzjoni. In-nas jiġu jmur. Jiena kafe power nap żgħira, mhux fid-double iron, double iron 26 hours. Illum il-ġurnata tamela no problem. Għal dak iż-żmien kienet problema. Però dik kienet stepping stone għal triple, stepping stone around Sicily, u issa stepping stone suppost għal 5 by Ironman. Jiġifieri daw it-tnejn huma żewġ għodot li qed tipponta għalihom inti l-fatt li inti kompetittiv, allura biex għandek xewqa kbira li toħroġ rebbieħ fuq l-isfida. Mbagħad ukoll għandek dil-kapaċità li ma tagħtix każ dak li qed dejjek. Allura f'dak il-punt tkun fuq xi tkun qed taħseb x'inhu l-focus? Yes. Number one hija it-target li nispiċċa r-race. Tajjeb jiena tkun disfatta kbira li jkolli race li nkun batej dawk ix-xhur kollha ta' training u ma nispiċċajiex. Kelli races fej kelli nieqaf. Għaddejt minnom u jien naf kemm mhux noħodob kbira tamma ngħid il-ħawa ħlejt sitt xhur minn ħajti dak it-training kollu jibes. Dawk is-sagrifiċċji l-flus li nfaqt, is-saħħa x'inti toħodha minn saħħtek ukoll ġismek jieħu kedda. U mbagħad ġejt għall-ambizzjoni li nispiċċa rejs u ma spiċċajtiex. Dik insomma dejjem in the back of my mind, importanti ħafna x'jiena jien bniedem normali, ikolli ħafna momenti jgħidli. Iqaf, di taddili minn in the background of my mind, imma mbagħad tibda taħseb tiżen, x'ħa nagħmel, x'ħa jiġri. Sakemm ma nkunx injured jiena neqpa' d-dej. Lejja ħad tkun hemm, il-moħħ jaħdem ħażin ukoll, speċjalment bil-lejl, il-lejl l-għar li ngħaddu minnu. Il-lejl fil-fatt l-atleti, l-ultra athletes, aħna lejna atleta ta' filgħodu jiġi the hour of the devil. Fit-tlieta ta' filgħodu l-għar ħin. Wan tkun ilek għaddej minn filgħodu, taf tkun ilek għaddej jumej. Fl-aqwa tal-lejl tkun il-kesħa jkollok il-ġuħ tkun għajjen, il-krutija kikun riqet ukoll. Ġilu mort ħabbattilhom bella tej jew jien naf tuffija jew bana dat-tip. Ikun rqedin ukoll. Però mbagħad xi ħaġa tal-iskantament. Fil-ħamsa nofs ta' filgħodu xin terġa' titla' x-xemx, dik innaqa' raġġi ta' x-xemx, il-ġisem jerġa' jirpilja, terġa' tieħu saħħtek u terġa' tiqpa' d-dej. X'aħna jkollna mood swings. F'telliqa' waħda ġieli rajt tliet sunrises jiena, nkun għadni għaddej. U dal-impatt li jkollu għatluħ ix-xemx huwa. Normali, ta' normali għax jien nitkellem. Tliet darbiet ikollok? Yes, ikollok ħafna mood swings. Aħna l-atleta jimxi max-xemx. Lejl. Bniedem jimxi max-xemx l-aħħar mill-aħħar. Natura timxi max-xemx u mhux ta' b'xej li naħseb uħud mill-iktar allat antiki kienu l-allat tax-xemx li speċa l-bniedem kien iffissat u fix-xemx. Alla piramidi u ma nafx u sagrifiċċji ta' Verġni kienu nagħtu lix-xemx. Jiġifieri u hemm ukoll speċi ħafna xjenza li torbot ma' data ma nafx familjar mal-Circadian rhythm ta' kif tirreleasja l-hormones mal-ġurnata, kif toħroġ norepinefrina fil-għodu meta tara x-xemx, eċetera, eċetera. So mela, għax għandi ħafna modijiet li nixtieq inżur miegħek il-falliment.
Mela, izzon, ena raw li għalaq neħsi għadu l-kapitlu ta' xikun għaddej f'moħ Fabio Spiteri. Huwa pure focus u meta titla' l-konsiderazzjoni ta' tajt nieqaf inti timbutta għax tajt isma' jena tant tfajt sigħat u impenn f'din il-biċċa tax-xogħol li ma jistax ikun li issa inżarma. Dik hija l-konsiderazzjoni li tkun qed tagħmel. Imbagħad għandimotu wkoll li jgħinha ħafna li dit-tip ta' dibattija li nkun għaddej kollox jgħaddi. It's a matter of time, paċenzja jrid ikollok, però kollox jgħaddi. Imbagħad eventwalment x'int lesti l-event. Jien nħobbieċi nara l-sportivi tiegħi. Double IM, Triple IM, round 60 second fastest in the world, 30 Hawaii IM, tara sabiħanka jenna fjena nikkoċja, jiġu jisaqsuni, nitkellem, it-tfal, specialment jammeraw, jiġu nħu pjaċir n-tijom l-esperienza kolla tijaj. Jiġri, it's rewarding u kol, għandi l-sponsors jindli tant jajnuni, it's rewarding u kolu. Ġirem, emm ovvjament ħafna rewards. Għall-istrapaz koll li titħon għalih, pero u kol, mela, għetti punta li għafajtin li għet niprofa n-istrapola minn taħdida taħna, u ma daw il-ħiliet li ħatiħor jista juża fħajtu, per eżempju, niftakar li meta kelli t-tifla, per eżempju, ma konx norod, għax t-tifla ma kienx norod xej. U għadu minn l-affarijiet li verenetni li tal-lim tija li jisma dak kollox jgħaddi. F'ċertu punt di l-affari minkejja li palestat tħossu qed itlef moħħok għax mhux qed torqod, u forsi sleep deprivation nistgħu nitlu naqa' fiha wkoll. Kollox jgħaddi. Biex tuża ħafna għodwa inti. Li huma vera utili. Xi ħaġa li ma semmejniex u naħseb forsi aħna ġu iktar wara ħa nitkellmu wara, jiena dejjem namalga an event with charity. Ġru waqt li jiena għaddej fil-race, n-nies għedin jiġbru l-flus għall-annimali. Għara dik ukoll ngħid il-laħwa għall-ħares nieqaf, mbagħad x'ħa ngħidilhom in-nies, għadni kif ngħidilhom hija guys għajnuni għan iġbru l-flus għall-santwari, għara dik tgħin ukoll ansi u dik waħda mill-punt importanti tiegħi wkoll. Tal-ġen, issa nippruvaw noħolqu xi mappa tagħmel dawn l-affarijiet kollha fil-break. Semmejt il-kafe l-ewel jitlu fihom daw l-affarijiet fil-waqt it-tiġrija kafejina, ma nafx hemm xi supplements, hemm xi numru ta' ma nafx hemm xi kwantità ta' ilma li għandkom bżonn biex kemm huwa parti mis-somma daw l-affarijiet. Yes. Kif għedlek, jiena wara 24 hours ikolli problema bil-nutrition, hemmhekk imbagħad naqleb liquid food. Il-problema ta' nutrition, il-problema ta' digestjoni qed ngħidu. Ta' digestjoni, x'jalaq l-istonku. Liquid food għandna bottijiet apposta, ensure, fihom balla fats, balla protein, u wieħed minnhom, wieħed mill-bottijiet ikun daqs li kieku kull tikla biex nispjega lit-telespettaturi. Ikla għandek 3 sigħat sakemm jerġa' jabdek il-ġuħ, allura neħu wieħed kull 3 sigħat. In between jes nixrob l-ilma bil-carbs u bl-electrolytes. Dik basikament. Tajt carbs ikunu carbs sempliċi tipu sokkor. Yes, sokkor u hekk, sugars. Ġellijiet ma nħux għax dardruni. Ġellijiet x'huma? Gels. Gels ikun isu ġell bit-sokkor biex itik spajkjatura. U x'hi differenza bejn l-ilma bil-carbs u l-ġell bil-carbs il-konsistenza? Il-konsistenza ta' ħanej waqt li għaddej inti titlef ħafna electrolytes, potassium, calcium. Sokkor, għadaw t-replace jom, titlef ħafna għaraq, l-għaraq jek ma t-replace għax il-sols jibdew it-tuk il-kremps, għadaw t-replace jom kolla. Kostantament. Yes. U dan huwa parti mill-xogħol tal-kru tiegħek, jiġifieri. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Yes, għax jiena moħħi ma tantx ikun qed jibqa' jaħseb tajjeb, speċi anke ġieli li ninsa nieku, allura jgħid li l-kapo jkun miegħi għax aħna loops tajjeb. Il-race hija loops, jiena jekk sejjer għal 900 km rota
huma jagħmluha flup ta' 20 kilometers ħalli every half an hour, every 40 minutes jiena ħanar għall-kru. Hemmhekk jgħidli Fabio sallek il-ħin biex tiekol, jien naf jew banan, jew ibittilli l-botil, lesti l-botil bis-sols. Dak f'idejhom. Għalhekk il-kru importanti. Żon sekonda, mela meta tajt lion manager jkun maħdum f'daw iċ-ċriki, qiegħed tgħid? Lion man le. Jalaqlek kullimkien il-pajis u anzi lajem ma jistax ikollok għajnuna mantħat. Jekk ikollok external help, jiddiskwalifikawk. Pero dabbel lajem l-istorja tinbidel, dabbel lajem ikollok il-kru tiegħek. Hemmhekk tkun loops, għal-inti every nofsija wara tliet kwarti lilek jarawk u jaraw x'għandek żonn. Ġri loop toħodlok madwar nofsija biex. Skont. Ġeneralment il-bike tista' tkun loop ta' 20k jew loop ta' 30k. Law ma tkun ġo pixxina, ġifieri 19 kilometru nagħmel ġo pixxina 50 metru. Bħal l-pool ġifieri. Yes. Tkisser moħħok. Estra. Yes. U hija iktar nimmaġna iktar tedjanti żgur. Imma again, jiena nippreferi pixxina. One, you are faster għax inti mal-ħajt ħadd tippuxja iktar b'saqajk, tu ħajkolli l-ilma miegħek kif irrid x'in. Effetti li naqaf nixrob. U għandi kollox kontrollat. U memx kurrenti, memx mewċ. Memx kut kbir. Le. Ġirin sertajt, inti darba nsertajt u blu xark minna li, jew kontu, niftakar? Laħwa, Coast Road. Le salini ma li, jew. Balluta? Le mux il-balluta, l-Coast Road, l-Coastline. Kon edin nomu? Coastline. Ħadna għata, imma kien jider li. Għandu xi ħaġa x'beda jinqalef fuq daru u mbagħad daħħalni fuq ir-ramel. Ġifieri ma kienx f'kondizzjoni tajba. Le kien qed imut. Mela. Kon qed ngħid fuq in-nutrition. Mela, jiġifieri l-istonku jingħala solid dwar 24 siegħa xejn. Jiena, għax ħadd ieħor ma jkollux problemi biex jiekol. Għal medda ta' żmien tal-ħin kollu tal-tiġrija. Imma per eżempju Nil għalli li imma Nil jista' jkun li kien ikollu problemi wkoll ħabbali l-mabar. U kien jilmenta wkoll ħafna problemi tal-sien u kien jintefaħlu. Żgur dak għandu l-milħ ġo u apparti li hu jkun qed jom orizzontali. Ġifieri dik kollox fejn mhix normali li l-ġisem jagħmel 52 sija orizzontali żgur ħajkollu problemi fl-istonku. Però Nil ħaxi pasta u koll. Kull nofsija mnaja beda jihu pon bil-basta, bil-ma b'kollu. Five penny għalli. Mala. Sewa, mbagħad jidħol il-lejl, nkun, mbagħad jidħol, ġiri, ġinti għandek somma vera komplessa, ġiri ġinti għandek, tkun eżawsta purament qed teżerċita ruħek u qed taħli ħafna enerġija. Però ma għandek il-problema ta' digestjoni, ġifieri qed timponi ħafna iktar stress fuq l-organi, u ma għandek il-lejl li il-ġisem evoluzzjoni, l-evoluzzjoni raw mitu biex dak il-ħin jorqod. U inti tkellimt fuq the devil's art, x'jiġri titlu hekk punt fej taqbadkom l-ansjetà, depressjoni, xiġri fil-moħħ. Vimni, dak il-ħin tibda tgħid fakit, titlestija, jekk ħadd tieqaf torqod li moħħok jibda jgħid ejja nirqdus ejja nirqdus għatej, jekk ħadd tieqaf il-ħin ħajqpa' għaddej, l-atleti ħajqpa' għaddejjin. Ġifieri. Però qed naf li naf fimt li nażla x'inhi li ħadd tagħmel. Però dik il-parti għen sejħu la d-dajfa tijak. X-tibda tħoss, x-tibda t-proponi l-ek? Jess, mux li tijaf. Tijaf t-istriħ, tijaf torqot. Kif nġu għad-dawra ta' s-għallija, nejt l-ek sakemm s-supportajt. Ġri, spiċajt kważi weġġajt. Biex id-deċidejt li norqot. S-għallija naslu għalija, s-għallija jissa dak il-cliffhanger ta' Xarabank. U għara l-break nil-taqaw ma' s-satanis li. U dal-break kun xie sit breaks minna. Mela, alright, mela, il-double lineman li għawek bdejt il-taqma daw il-problemi ta' digestjoni, ta' l-lejl, ta' s-sija, ta' x-xetan,
the hour of the devil u għattela. U dini dan u għaterm ubiquitu, jow u għaterm li... Le, jużaw l-atleti. Jużaw l-atleti. Allucinazzjoniet kollok, speaking of the devil. Sqalli esperienzajta. Mux hallucinations, dejt nara kollox blerd. U jen konta periglox konta d-dej bil-rota u kelli trakkita d-dej ngazdaw minn miħaj. Tlaqna misqalli jemena, tant il-nam babsu għassa, ħikolna. Ħikolna tlu, ma' sqallija kienet kienet attività filantropika? Yes, yes. Ħanajlek, jena sqallija t-tini dar tiegħi, jena ġili niddeċiġi l-ħadd, naqbad il-vapur, katamaran, immur sqallija nitrenja 10 sigħat nagħmel 200-250 km u ninżel lura fil-għaxija. Noża bħala training grounds, nitla' ġimgħa jew weekend, sqallija nħobba ħafna. U minn dejjem kelli ħolma li jew nikser world record ta' min jagħmel id-dawra ta' sqallija mal-kosta li hija kważi 1000 km jew nikser world record jew nikser il-48 hours. Però hemm proċess ta' ma tfaqqas subajk u tmur tagħmel id-dawra ta' sqallija kif qedlek jeħlu saqajk. Allura sometimes stages. Niftakar xi seba' snin ilu għamilta f'sitt ijiem. Mbagħad għamilta f'ħames tiegħi, mbagħad għamilta f'erba' tiegħi, mbagħad għamilta f'tliet tiegħi. 2020 provajt nagħmel taħt il-48 hours imma kien hemm il-COVID u ma ħallewniex inqbad dejjem innofs il-lejsa l-ħamsa ta' filgħodu kelli nieqaf, ara għamilta f'jum ejja 10 sigħat. Dis-sena qaw is-sena l-oħra 2021 ġieni kollox perfett. Trenjajt kelli esperjenza nkun nafx ħansib, ġa għamilta ħames darbiet oħra. Mbagħad rrid il-lak favorija, il-lak x'inhu, il-lak huwa li jew ma jkunx hemm rih, jew tilħaq naqra rih minn wara. Sqallija, il-problema jekk issib ir-rih kontrik għandek 17-il sija, 16-il sija rih kontrik. Qed tivenx inti għandek sqallija triangle. U jekk ikollok ir-rih kontrik jgħid laħajt fak 4 sijat off pace. Did-darba kelli ma kienx rih. Qasqat ma nsertatli, sqallija ma kienx rih, allura kien qed mela did-darba it's mine. Yes, it-target kien li nagħmela taħt il-48 hours, l-aħjar ħin huwa ta' Maurizio Mezza Salma li kien għamela kważi 44 hours. Fil-fatt ċempiltu saqsejtu jekk jitħajjar xi ġi wieħed parti mill-kru u aċċetta mal-ewwel u jiena qed li ġifieri I'm just going for time. Grazzi, u mnalla kienu ġifieri, hemm ċertu toroq ukoll titfixkilhom. Ġifieri għatlu I'm just going for time, biex kont qed tippreparah li smajna nixtieq nikser ir-rekord tiegħek? Indirettament kien jafek li jiena ħanipprova ħammur għalħin tajjeb. Ngħidu inti tiġini parti mill-kru, muda qalli yes, no problem. U sqalli da minnu? Sqalli. Minnu nsellimlu ġifieri u kelli vera bżonnu speċjalment l-aħħar 150 km għax kien hemm xi toroq. Ma konċ tofi fħan għaddi. U gwidaku? Gwidani ju. Sqallija peress li kelli temp tajjeb, bajt insuq ir-rota, sama niġi depleted, sama niġi zero. Fil-fatt wara jien li kontet nagħmel kull ħames sigħat, nieqaf kwarta jew 20 minuta, dritta dar, neħħi ż-żarbun tar-rejsa, għax ż-żarbun tar-rejsa ikun tal-karbon. Jiebes, jieħel mal-pidala. Nimxi ftit, nidritta ruħi, jimmassaġġaw li jonqi, nikol xi ħaġa. Nieqaf kwarta, unkompli. Bħala pace konna fast, jien għamilta kważi average ta' 28 km per hour, ir-rota. U sqallija, it's hilly, hilly, tilgħu niżel, tilħaq kważi 8000 metru elevation. Daqs li kieku tal-Everest, bejtu ieħor. Pajt insuq ir-rota sakemm niġi exhausted. Fil-fatt niftakar li darba minnhom irqat 5 sekondi fuq ir-rota u nfqajt ma' barrier. Jiġri bid-demm niżel minn ġo saqajja u mbagħad hemmhekk ġejt. Laqta' għajnejk, għastaf li laqta' għajnejk u stembaħt. Maddaqqa tal-barrier. Ċappas mal-barrier. Kienu xi l-erba' ta' filgħodu u mbagħad għedtilhom imbagħad kellimt il-kru għedtilhom guys. Ijiet stat ħażin ħajkolli norqoċ imkien. Qed tilhom però ħanistenna x-xemx tiela.
fil-fattum bat soqna xi 70 km jieħer, konna viċin Palermo u letteralment nintfajt fuq bankina, urqat 50 minutes fuq bankina. Ma dik hija power nap biżejjed, li inti tiċċarġja l-mobile ġismek 10%, u bdik 10% terġa' tkompli għaddej, kelli bżonna ġifieri. Minn hemmhekk erġaq bad tisuq ir-rota, u mbagħad niftakar kien qed baqa' l-aħħar 150 km, għamilt il-kalkoli tiegħi, mhux jien ħadmuhom li tal-kru. U ndunajna li jekk ma nħuġ break, jiena jirna xilni nibreak għal 48 hours. I think it's important li tibreak għal 48 hours. It's a target. Persuna wahda fid-dinja jirna xilu jagħmel taħt il 48 hours u l-isqallin hemm ċiklisti indemonjati jipprovaw u marna xilhomx. U kien da senjur biss mezza salma? Mezza salma. Mezza salma li rnexxielu. Yes. Li dak il-bnidem inkwadrat hemmhekk ara waħda? Yes, mezza salma, yes. Simpatiku jeder. All right, good boy. Ġifieri u biss kien rnexxielu li jagħmel għadi taħt 140 siegħa. U jinġejt it-tieni persuna li hija something li t-tieni motivazzjoni biex inkompli għaddej. Ta' 47. 47. Ta' 47, bro. U l-axar 150 km għamenna l-kolitana maħħġ break bajt għaddej un-bat spiċajt pozzallu minn fejb date. In 47 hours, 41 minutes. Kelli 19 minuta to spare. U jena dek għalat kapitlu minn emmek I move on. Ġifieri ġismi jrid iktar. Dak li semta dokumentarju, 47 at 47. Astja vera, vera, vera. Patent that shit. Ovvjament spiċċajt isni il-vapur ta' Santa Maria kif daħal il-port il-kbir fil-gwerra, għax letteralment flagellat kont, għax kelli spallejja ma' pajċi nħos, kont qed nawweġ u nħos isu xokkijiet. Kelli fej sormi ġviri kollu dem, inslaħt. Għax inti kemm ħaddum sejjerek. Fimti u bdejt nagħmel vażelina mal xej. Kelli tant kemm qatt nistrih fuq il-pala ta' idejja daw innambjawli fil-fatt laqqas tlajt naqfel żieb jew il-lazz. Jiġifieri batej ġismi bata. Kif tiddiskrivi dak il-mument għax ovvjament fiżikament kont. Imma kont ħebi għax ma kont eżatt fl-istess ħin. Jiena naf li minn xi ħajja diġi ġismi ħankissru, però dan għalina jiġi overload. Mbagħad wara sqallija jiena għamilt ġimgħatejja ma nagħmel xejn. Ħanaslu għal rikupru eżatt wara din, nixtieq nibqgħu naqra f'dan il-moment importanti fejn inti fiżikament imkisser qabli mentalment imbażż wara wkoll minn moħħok mhux qed jirraġuna spiex ta' as such. Però fl-istess ħin tħossok kontent sattir. Yes. Jiena dak kien it-tar, jien meta nilħaq target inħoss nqisni Superman. Għal dak iċ-ċertu moment. U iktar ma jgħaddi żbien tibda tgħid il-laħwa x'għamilt għax at the end of the day, meta tara l-mappa ta' sqallija u inti dort il-kosta non-stop. Mhix ċajta ħa ngħidu għagħi fini. Bla dubju hija xi ta' ispirazzjoni u l-ewwel semmejt it-tfal inti pereżempju u l-fatt li inti taħdem ma' tfal. U naf li inti taħdem fil-qasam ta' disabilità, ħaddimna fl-imkirjina għandu kol, taħdem fl-għan. Biex ta' sabiħ li għaw daw il-role model zu. Sabiħ li għaw bħalek li. Biex ta' bnidem tal-ostra u fl-istess ħin your heart and your mind are all in the right place. Yes, jena ma nħux saħti for granted. Jena. Nistanajt, laki li b-saxti, nitrenja, pero għombat kif nara persuna b-daqra disabilita niġi soft ħafna nkunir nara kif nistanajnu. Fil-fat reġenti, ikkuntat jani barrani, għami, xtaq jiġri, għatli għatlu, għajja idħol fit-tim tijaj, ħanu għosibek, kellim tlatleti ta' tim għettilom, guys, għam dil-persuna jew nejnuħ, l-esteli taqsmu l-esperienza ma jħalli għax irridu naddu għalli għan waslu id-dar, u take it in turns. Allora bdejna proġett ma Jesper biex etni. Jesper u għal. Jesper Danis. U għal atleta, ġvi. Yes. Ilu 4 xhura u Malta jaħdem għaj gaming, independenti u kol, per mbagħad f'ċertu affarijiet irid lajnuna ma' tin-nies. Allora ġibtu fit-tim u bdejt nittranjaħ, qed noħroġ niġri miegħu, qed nittranjaħ biex jagħmel nofs maratona wkoll.
Mister, ħafna responsabilità, sa? Responsabilità mhix, għax jiena mhux qed joħodli xejn minn ħajti, jiena flok imur niġri sija waħdi, da qed jiġri miegħi għandu isolastiku għax da kollu ġdid għalija, inżommu majdejh u għallek tkun sejr on the left kemm nagħmilu hekk, ħallu jkun jaf. Nara l-idejja qed timxi miegħu għax inkella nispiċċa di sejra jekk udi wieqfa li jankollbu mechanics ma jibdewx jaħsmu sejgħu, allura mażmien drajt il-ġirja tiegħu iffittjajt miegħu sirt nagħmel hekk inkellmu minn qabel nippreparah minn qabel bankina nippreparah u llum isek isniet niġrina u inti flimkien u qegħdin nitkellmu. Ġifieri fluida ħafna l-affari xorta. Yes, yes. Trid nitlu ftit ma nistgħu jew nitlu fil-qasam tad-diżabilità u jew l-affari tal-rikupru. Hemm wara fuq is-settur tad-diżabilità forsi nitkellmu naqfu fuq breaking limits u l-affarijiet li konna nagħmlu. Però ħanibqa' naqra fuq il-midja tiegħek bħala atleta għax interessanti ħafna. Għax ħafna nies jgħidulek imma da kollu strapazz. Da fiex ta' ħajkollu konsegwenzi kbar fuq il-ġisem, il-ġisem fiex ta' mwix xej ma jista' jħejji il-ġisem għal da' xorta ta' stress. Yes, yes, yes. Biex ta' xiġri wara tal-liqa bħal di, għax inti l-ewwel wara l-Ironman biex ta' għamil terba ġimgħat u mbagħad mal-ewwel mort tapplika l-Ironman li jmiss. Biex ta' f'każ ta' xi ħaġa għalija li hija iktar estrema minn Ironman, let's face it. Xiġri. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzak xogħolhom. L-għażla tarħam hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibgħathom għand Seamless. Le, inti għandek proċess. In-nies normali jrawh strapazz iż-żejjed, jien ma narax bħala strapazz, jiena fil-fatt naħseb irnexxieli inwaqaf l-arloġġ il-biological clock tiegħi. Jiena ma ħassniex ħanalaq 48, jiena nħossni 30 sena pereżempju. Ngħidel lil kulħadd. Issa fejn jidħol strapazz il-ġisem huwa xi ħaġa inspjegabbli. Qabdek id-deni? L-immune system tiegħek bdiet taħdem kontra d-deni jumej tlett ijiem għaddielek. Tkaxkar bir-rota għandi saqajja kollha dem, ittella l-qoxra wara ġi ma twaqqa' l-qoxra għaddielek. Jien naf tajjart il-hamstring bir-rota, ġimgħatej l-iktar issa kemm ma tagħmilx fiżjoterapi, il-maġġor jerġa' jaqgħad jgħaddielek. Strapazzajt ruħi jien naf dawn mhux qed inħossom iswaba tnejla mill-ġimgħatej ma stax naqfel il-lat. Għaddieli, jiġri inti l-importanti li tkun taf bħala atleta. Li wara li ġismek tajtu kedda, dak aħna ngħidulu principle of overload. Wara għandek il-principle of recovery. Mela trid tirkupra. Jiena l-isport huwa l-addiction tiegħi. Imma jekk jien għadni kif inkisser ġismi wara l-rawn sisi li hemm bżonn li nistrih. Fimt? Jien anka ġili jkolli tliet tiegħi ma nittranjax għax għandi bżonn ir-rest. X'jagħmel il-ġisem jirkupra. U l-ġisem jaddatta. X'nerġa' nagħmel imbagħad, imbagħad nerġa' nti overload oħra. Fim diġviri, l-lum il-ġurnata jena self-coach, naf metan din sawat il-ġismi, naf metan din irkupra, naf metan din nerġen ir-repeti, naf metan din nitranja jizi, eġviri, l-lum il-ġurnata għandi knowledge għawija u terġa jena kont sprinter meta kont sajr, kont ejt ċampin ta' Malta tal 800 meters u għandi national record tal 1 km, iġviri, sprint set nitkelmu tal-laqata ġiġ minuti, l-lum il-ġurnata t-namillek tal-laqata jumej. Iġviri, għandi esperienza vasta. Ta' sprint, fast twitch fiber u long distance l-slow twitch fiber. Dakul istrapazz, ma strapazz pozittivu. Ġifieri, anka meta atleta jistrapazza dak innaqra ruħu, ikun qed jikber bħal atleta. Ħanġiblek eżempju, jiena nikkowċja illi jim daily, tifel ta' 11 sena. Awċi. All right, wassal Mike. Għax kitbu li fuq l-screen isma il-bot minn Mike. Ma li ma kif kitbu li jisek għandek il-telepatija u ċaqlaq ġejt famos. All right. Li jimdej li għedha. L-tfal, l-tfal, let them dream. Irrit jgħamil jinnaf dan li jimdej li xtaq jom minna u deċal Malta, 11 sena, għetlu tlaqna. U għomina minna u deċal Malta, zan waraj, għat tassatija u kien il-mewċ. Kien hemm min qalli tifel ta' 11 sena, relax, tagħmilu ħażin, fejt nagħmilu ħażin, da mhux ħantijilu kull nhar ta' ħadda tajtilu darba f'sena. Fehmt? Atleta bħal dak jikber bħal atleta, let him dream. Però
mix ħanti jilu kull weekend, għax inti it-tfal vera mentalment, per eżempju, jena mnu għodda li jimdejli li jammerana ħafna, u jkun jirti jammer laffariet bħali. Fizikament u mentalment u għall-lest biex jammer distanzi twal, pero deep down... U għal-ġenwinament lest da... Yes, yes, b-saxtu, he's a world class at least. Pero deep down, il-ligaments u t-tendiz u ma t-tifel taħla xil-sena li dikir inġiba inġi dejjem inżomma u d-dimajnija. Pero darba kultant, inti xsexin wow, għal tifel taħta xil-sena, għaxu bħala tlieta ħajikber. Tifem, da ġifiri, sinċerament work class, il-missiru jinstessietlu, etlu daħan ikkoċaxu l-ek serbata xil-sena, kif jala 15 tittabatu barra, għax ma jibax tajde, jamenix dak il-level li nikkoċa Olympic level atletes, fimtu, fim li missiru ġifiri, tittaraf safej il-bniedem jist jamel u safej għandu jasal. Ġifiri, da li jimdej li jipromet daqsek li jaf ikun. Yes, yes, yes. Pero jirrit jitlaq minn Malta. Kif inhuma żgħażagħ? Speċa li jimdejli huwa rappreżentattiv ta' fejqiet tal-ġejjieni tal-isport Malti? Yes, yes, definitely. Rridu joħdu ħsiebu meta jkun żgħir. Aw talenti telajn hemm aw xi oħra żija Fuġi għad għandha xar snin tfajla nikkoċajin ukoll. Le ġenitur tagħhom barrani mill-Ġapan. M'għandix idea ta' barranin, però qegħdin jgħixu għawdex. L-istess tifla ta' xar snin, naħseb ħatala 11, għandha saħħa tal-bliħ. Level tilajn tfal tajbin, manke kemm morru naqra żgħira fil-junior events, għandek il-Sasha Gatz swimmer, għandek il-Jeremy Zammit long jumper li minn għalija qiegħed number 2 tal-under 8. Dew x'għed tgħid ikollhom bħal Sasha? Nitkellmu 15 to 18. Ma l-kompetizzjoni barranija kif jikkontrastaw? Qed imorru tajjeb. Qed imorru tajjeb. Ma dik l-età. Ma dik l-età, imma qed imorru tajjeb fis-sens fil-kuntest Malti għax. Fil-kuntest Malti worldwide, għax dat nitkellmu Jeremy Zammit. Minn għalhekk kien qiegħed number 2 għamel żmien qiegħed number 2 tal-under 18 fid-dinja. Tal-long jump. Sasha Gatz swimming ġabet il-qualifying B biex titla l-Olympics ta' 2020. Iġri talentaw. Iġri spiega ħirex minix familjari ma' s-sistema tal-Olimpijadi kif jikwalifikaw. Mela, ena bdu atleta. Mela, Sasha, għawima, naftit, dwara, iġri li kwalifika tal. Mela, Malta pajjiż żgħir. Biex iġib qualifying time biex tmur għall-Olimpijadi, tittamel ċertu ħin. Pero aħna l-livelli qiegħdin. Ma namlu għamx dak il-ħin, allura l-Olympic Committee tuna dak li jiduna wild cards. Biex Malta jkun hemm il-bandiera fl-Olimpjadi u ma kellhomx qualifying times, jitu għan wild cards biex l-atleti jitilaw jirrepreżentaw il-pajjiż iż-żgħar. Li hija xi ħaġa sabiħa, at the end of the day, sabiħa li tara l-bandiera Maltija fl-Olimpjadi, però jkollok daw il-wild cards minn wieħed sa tnejn. Appart li tajjeb ukoll għall-atleti li jiġu esposti għal dak ix-xorta ta' kompetizzjoni jitwolu. Sasha kien ġab il-qualifying time B. Iġri di kwalifikata għon ħarew merits u telat l-Olimpijadi mux bil-wildcard imma bil-qualification. Iġri talentem. Xie xie B imma? Minni xie zat ċert per qualifying B ma tkunx ġabet il-ħin tal-ej, jikun naqra jinqas B ma xorta jkun għaddattat biex ti kwalifika għon ħarew merits. Iġri ma kellix bżon il-wildcard process. Eżat. Il-problema. U di kienet l-ewwel darba li ġrat flawm? Flawmija. Issa, il-problema li qed nara jiena, meta daw jiqbgħu jikbru, aħna għandna kunċett li irridu jmorru għax-xogħol. Barra minn Malta atleta jekk ikun professjonali ħajtu 24/7 fuq sports. Jiġri da jiekol u jorqod sports. Aħna rridu nittrenjaw qabel ix-xogħol, imorru għax-xogħol u nerġgħu nittrenjaw wara x-xogħol. Mbagħad hemmhekk qed naraw id-distakk aħna tal-atleti tagħna. Komparati ma' atleti ta' pajjiżi oħrajn, kif naqbżu dawk 18-19 sena. Jiġri hawn Malta u sistema li about time li naqbdu nukleju ta' atleti promettenti, nitfawhom professjonali, kemm bżonn nitfawhom scholarships barra, u mhux qed ngħidu għal dis-sena, imma qed ngħidu jien naf erba' snin oħra ikolna atleti li jkunu jistgħu jagħmlu suċċess mhux bħala small nation games imma ma' pajjiżi kbar. Isu dak il-proċess, għalmenu mill-lottika tiegħi li m'iniex daqshekk metla tal-isport, isu dik ix-xewqa nara hemmhekk qiegħda, fis-sens li pereżempju issa
fl-edukazzjoni għanna il-gvern li vara dil-skola tal-sport li inti wkoll inti wkoll tagħmel coaching. Yes, yes, National School of Sports. National School of Sports. Li nasib kien pastajjeb jiena. Pastajjeb ħafna. Għax inti qed tiġbor in-nies. Sorry, qed tiġbor it-tfal hemmhekk ta' ċertu livell jitranjaw ikollhom an extra session mal-ġurnata apparti li tranjaw mbagħad fela xi mal-klabs tagħhom. Ġifieri daw kunu tfalli qabel l-iskola imur jagħmlu session pereżempju l-pixxina jew mor mal-klabb. Jitranjaw l-iskola wkoll u mbagħad jerġgħu jitranjaw fela xija. U l-iskola attrezzata sew? Bħala grounds ma tantx, però jkun hemm it-transport pereżempju l-swimming kun hemm transport għall-pixxina u lura, running kun hemm transport għat-trek u lura. Gym hemm ċertu sports u mbagħad bħal table tennis, basketball, jibqgħu l-iskola. Sports oħra jridu jmorru bit-transport. Sewa. U minn fejn tħares inti din l-iskola qed iġib għajod għal-għaset għarribna li rizultati li nishtiqo? Lela, yes, kull rizultat pozittiv li ħireċ mill-atleti kolla jkunu ħarġu mill School of Sports. Ġifiri, il-frott tagħha. Dejna naħsduħ bil-mod. Yes, yes, yes. U kemila attiva dell-skola? Mandi xideja ta. Għadil? Għammes snin, sis snin, mandi xideja, ma marriċ nikkommetti ruħi nkun zbaljan. Ġifiri, mela, jisu l-program b'dejni, s-sana bżon nġeddu ftit? Nġeddu il-professional level. Speċi, kif taqbis il-16 sena, kif tispiċċa l-phone 5, b'dejni dam għandu bżon jibqa fuq level professjonali u mux mura xoħlu. Ġifiri, waqt il-skola? Waqt il-ħin tal-iskola, daw kollhom ġurnata tal-iskola normali ħabqija tat-tfal. Yes, però jkollhom extra session skont id-disciplina. Skont id-disciplina tagħhom. Kemm tkun twila dik is-session? Satej. Sostanzjali. Yes, yes. Sostanzjali. U din kif tikkuntrasta ma' l-edukazzjoni tat-tfal li huma proficjenti fl-isport lil inmixtutna? Le, naħseb semmek għadna l-istess livell aħna. Mbagħad hemm tagħmel id-differenza li pajjiżi oħra jaqilbu lek professional u jibqgħu jitranjaw b'livell professjonali. U l-livell tal-coaching f'dan is-skejjer kif inhu? Le, l-livell tal-skola. Skola waħda le hemm minnha. Yes, yes, yes. U kemm il-popolazzjoni għandek idea? Fl-iskola. M'għandix idea. Għandu xogħol l-għadel u hija. M'għandix idea. Tħossha utli. Mela, l-iskola ġiet mnedija fl-2012, yes, fl-2012, the launch of the National School of Sport, ġifiri ħana għadin 2022, 10 snin, bejwet u jħor. So, ġifiri, mela, etnajdu li fl-edukazzjoni, fl-snin formativi ta' sekondarja, emmek edin, ġifiri, nikkumparaw. Yes, yes. Issa, 10 snin wara, meta daw it-tfal qed imorru jikkompetu barra minn Malta? Kif qed imorru? Mbagħad għalhekk mbagħad fejn jidħlu Mediterranean Games, Olympic Games, hemmhekk dejjem imbagħtu bħala pajjiż. Sal-livell ta' Small Nation Games inġibu medalji tajbin qegħdin mat-top imma mbagħad over above the Seko, imma anka it-tfal, ġifiri qed ngħidu ġifiri anke daw it-tfal ta' 14, 15, 16 sena li qed imorru din l-iskola. Mhux qed naraw titjib f'kif qed nikkuntrastaw ma' pajjiżi oħrajn? Ħanejdlek, għax imbagħad huma jrid kollu għadhom qed jistudjaw u mbagħad eventwalment jibdew jaħdmu. Le ma qabel ma jibdew jaħdmu, qabel ma javvanzaw għad-dinja tax-xogħol. Hemm kompetizzjoni trid vera tal-limni għax vera ma naf xejn fuq dal-qasam kif jaħdem. Meta inti tkun innaf fencer, boxer ta' 15-il sena, jew xorta ta' atleta li qed titħarreġ ġo l-iskola. Inti mbagħad hemm xi xorta ta' Olimpjadi jew Mediterranean Games li huma għall-età tiegħek, għad-demografika tiegħek. Le, Small Nation Games mbagħad għad-demografija. Small Nation Games huma lob ta' pajjiżi inqas minn miljun bħala popolazzjoni. Ġim hemmhekk qegħdin
Aħna wkoll għandna l-iżvantaġġ inti trid issib dak il-wieħed speċjali minn nofs miljun, mentri pajjiżi ħajsibu dak il-wieħed speċjali minn 10 miljun. Jiġifieri ċ-ċansiż huma li dejjem issib dak l-iskerz tal-isports fejn għandha popolazzjoni qawwi, qed tifhem dik ukoll tgħid. Imma li qed nistaqsi forsi ma qed nistaqsi għażew ukoll forsi wasal ħin għall-kafe. Hija jeżistu xi tip ta' tournaments jew hekk jew games organized competitions fejn ikunu għal tfal ta' bej per eżempju 13 u 15 sena. Yes, żgur. U f'dak il-każ kif immorru? Le, jmorru tajjeb hu. Il-Maltin qegħdin tajjeb dik l-età. Qed immorru tajjeb jew immorru aħjar minħabba din l-iskola. Ħanej lek skont x'competitions imbagħad. Water polo per eżempju sejrin tajjeb ħafna. Kemm l-irġiel kemm in-nisa. Flimet għajiet imorru tajjeb. Qed nitkellmu under 15. Meta tajt qed immorru tajjeb ħafna. Li jerbħu t-tournaments. Futbol l-istess, athletics l-istess. Le sejrin tajjeb in ġenerali. Sa 15 years sejrin tajjeb. Sa 15 years qed noħorġu. Tani jesu aktar? Yes. Il-problema, speċa naslu jesu fxifer irdum li jitfana f-perdizjoni wara l-15 sena. Mela, qabel ma nsala l-perdizjoni jen namlu lavazza? Yes. Sar li għaj skofida minn kafe jahra? Ma ta' ulek, Kristian. Mela. Iġib tal-banux, għadek baz. Inti tikol l-latitu? Bazzikament. Kollox nikoli. Kollox, mela sa. Taj, naqqas il-laħam. Le, Pero kollox nikoli. Hello, le, hello nikoli. Hello, mela. Għantik il-privileċ tal. Mela, l-immata. Dan, għarrek. Uweja, bro, le, mux. Li trita, ma mux dik. Di. Le, mux dik, ma le. Le, li trita, ma mux dik. Di, rrit, intridanti. Le, jena di. Ma. Jixraqlek l-latit. Kronat di, kuj dirli. Tixin di kronat il-lum, bro. Jowet imur li għajnija. Mela, two salted caramel eclair. Thank you, Matthew. You're a smart guy. Two pistachio eclair. Em iktar fuq wara. Raġel kbir. Two Paris best hazelnut l-ħardarba. L-ħardarba, imma mux għawedha l-Paris. L-Paris best mux għawedha. Il-coconut balls, il-black forest u salted caramel li għal-favorita tal-mara tijaj. Warajja, ovvjament. So, bro, tlaqna break, ħanifqawhom. Saħħit. Isma l-diet tider għawek ma nasu li tider. Issa tider. Għajċa ħagġa ċabsa. Issa tider, ma għatkellem. Jimmiġnuta. Għand il-manux ta' Paċvil immur ta' sekwita l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Merħba lura wara dak il-coffee break kemm xejn fit-tul. Tla' naqsa fuq il-bejt, insomma jena jien Fabio u l-uħud l-oħrajn li qegħdin hawnhekk. Magħna lejla u atmosfera tal-ġen fl-istudio. Mela, ħan hemm ħafna modijiet li nixtieq spiex naqbad miegħek, però xtaqt nagħmel update żgħar fuq da Jeremy Zammit li kiser ir-rekord nazzjonali xi jumejn tliet jiem ilu qed jgħidli Julien tal-long jump Malti. U li huwa ir-rekord assolut. Floping category. Floping category. Kisser anka ta' barra, il-long jump ta' barra u l-outdoor u l-indoor event. Ma stajt ta' barra ġviri outdoors. Outdoors. Xaw da' outdoor jista' jkollok naqra riħ favorik, allora jibbuttak dawk iċ-ċentimetri iktar. Menti fl-indoor ma' jkunx hemm riħ. Sewa. Il-fatt li għandu 17 sena u diġa qed jagħmel ħwejjeġ bħal daw. Spiex ta' x'indika li huwa promettenti u li jista spiex ta' saflaħar per eżempju xin il-possibilità li xaħat bħal Jeremy jirrapprezenta l-Malta fl-Olimpijadi u jġibilna rizultati. Yes, mhux il-fatt li biss għandu 17 sena, il-fatt li hu mat-top tad-dinja fl-under 20. Jiġri hemmhekk juri l-potenzjal tal-atleta, hemmhekk irridu ninvestu fih biex jinnafer basten oħra.
ikun postu fl-Olimpjadi fil-finals. U fil-fatt qed jgħidli jien qiegħed wieħed mill-aqwa ħamsa fid-dinja. Preżentament huwa wieħed mill-aqwa ħamsa fid-dinja li għax under 20. Tal-under 20 xi ħaġa spettakolari, jiġifieri da fil-kategorija tiegħu qatt fadallu sentejn tliet snin biex ikompli tejjeb il-qada tiegħu. L-om John Bonanche meta ta' anke sa 30 sena tista' taqbad u tagħmel qabża fenomenali. Jiġifieri qatt fadallu fejn jimra. Yes, yes. U għalliem ukoll li dadu kif ħa scholarship l-Amerika. Għandek idea fejn l-Amerika? Saqsejtu, estra għanna patruni għawek mdaħlin sew fis-sistema. So, ġifiri, ġeri messaċ qed jagħmel dak li inti taħseb li il-gvern jew l-istat għandu b'xi mod jgħin l-żgħażagħ promettenti tagħna jagħmlu li huwa bażikament li la darba jispiċċaw is-sekondarja minn hemmhekk ifittxu speċi modijiet bħala professjonisti. Yes, yes, definitely. Sport għandu jkun 24/7 f'daw it-tip ta' atleti, mhux just part-time. Part-time riżultat part-time ħadd jieħu at the end of the day. Imbagħad speċi jekk għandek inti talent mondjali aħdem fuq, imma jrid isib lajnuna wkoll. Għadda kol bniedem 20 sena, bniedem ta' 17 sena kemm għandu flus xhom fuq, barra minn Malta, competition, żgħiru, hotels. Fim biġi firri, they need a scholarship, they need money, they need funds. U għan kar immaġna coaching ta' ċertu livell jiswa ċertu għamman ta' flus ukoll. Yes, definitely. Għaw Malta għanna coaches li jistaw waslu nies għal dan il-level? Yes, il-coach tijaw Mario Bonello kont niġri konner baħna medalja tal-bronze fil-relay 4x4 l-inxistajn 1999 u San Marino 2001. Ġi Mario Bonello nafu personali, Mario Bonello huwa illum il-ġurnata coach fit ħafna, irid kollox eżatt, imma r-riżultati ġejjin għandu dal-atleta f'idejh li se jirtajjeb. U mela tkellimna ftit fuq Sasha, tkellimna ftit fuq Jeremy, dan di għandu ċwievet għaw fuq il-mail. Da l-ġuvni li kien qasam il-fliegu Dale. Liam Daly, xtajdin għadwaru? Liam Daly, pjuttost naħseb il-run liktar, iktar jipiru, bħala trajt li t-komplet, imma run liktar li naraħ saħtu. Ta' xar snin għamel 1 km in 3:14, ta' xar snin. 2 km għet jiġri 6:53, ġet nitkelmu bi 3:25 per kilometer. Ġurġdat jgħamil ħinijiet ta' tfal 3 snin ikbar minnu. Riċenti u koll tajtu 3K time trial ġurija bi 3:24 per kilometer. Ma tantx ħad ifhimna. Fil-fatt xtaqt il-fatt li għat li jisma daw ħinijiet ta' tfal ta' li huma 3 snin ikbar minnu. Eżatt. Huwa kompetittiv ma' tfal 3 snin ikbar minnu? Yes, eżatt. Tal-età tiegħu ma tantx hemm competition, imma jekk kemm uri tal ma' tfal ta' 3 snin ikbar minnu probabbli jgħaddihom ukoll. Inkredibbli. Ir-rota l-istess, ir-rota darba minnhom rid nara l-limits tiegħu, qed lu inti xogħolok iżżomm warajja. Morna Marsal Forn qed lu jgħin nagħmlu 20K, ħa nara fejn qiegħed bħala livell. Sa Marsal Forn għandek telgħu niżla. Tajjeb sakemm għamilna 20K. U ħallejtu naqra żgħira mdendel kemm joqgħod naqra warajja. Żamm kważi 32 average, tifel ta' xar snin. 32 average, 32 km per hour average, fuq 20 km, it's quite wow. Jina il-ħinijiet moħħi jibda jaħdem kollu kalkulazzjonijiet. He's good. Anka meta qasam il-fliegu, samna l-fliegu żamm warajja bil-1 minute 40 seconds per 100 meters. Li hu fenomenali, omejna kważi 6 km u nofs. Kemm jiddedika ħin għal-training b'nidem bħal da? Ara, jiena l-programm jiena nagħmilulu, mhux li inti ħesa ġerat għax eżatt titqgħod għattin kemm ittieħ sigħat biex ma jiġi overtrained, però laqas ikun undertrained. Li jitrenja around 10 to 11 hours a week. Li hija tajjeb ħafna. U jitlu mbagħad affarijiet bħal ta' dik l-età nutrition.
speċa protokolls ta' il-kupru. Yes, dik kollox, jekk ħajtranja, jekk ikollu ċertu sessions, per eżempju l-ħamis, tkun ġurnata impenjattiva li jekollu swimming session ibsa u running inżel Malta jekollu session ibsa miegħi wkoll. Eħu għawċi. Yes, għawċi. L-għada joħodha kważi total rest, biex inti ġismu jirkupra mbagħad jerġa' jibda bil-mod Saturday. So. Jifri, u traġitt għal dat tifel kif jifri u jkun palissa qed jiġi mrawwen fi klabb. Daw u da ma daw Shamrocks. Shamrock klabb ta' Messieru. Sewa, Messieru atleta wkoll? Le. President ta' klabb. President ta' klabb. U president ta' klabb għax it-tifel tiegħu wera interess u ddeċida. Le, ma naħsibx ta'. Jħobb l-isports, għandu dem Irlandiż ukoll fil-faddejli kuljum, kreja dal-klabb Shamrock Stars, jiena qed il-head coach tagħhom. Għandu grupp ta' 14 tifel u tifla, nursery qed bħala se tiġġorni hawn l-adulti wkoll ġri klabb li qed jissaħħaħ. U hemm tfal oħra li qarbu lej liem, jew liem huwa. Fil-fatt hemm dik li tkellimna l-ewwel mżija Fuġi. U dik x'eta għandha? Mżija għandha 11 ukoll. Sewa. Dik hija l-verżjoni tal-liem daily, però tfajla. U hija triathlete ukoll? Yes, triathlete. Ġifieri dan issa 11 sekondarja din, imorru lill-iskola u tal-. Mżija le, żija qiegħda xi online school Ingilterra ilha online mhux ġust ħabba l-COVID li hemm qiegħed l-NSS. Jalla ninvestu fihom. Tajjeb, mela. Wara daw it-tfal promettenti li minna ovvjament nixtiqulhom kull suċċess, jien vera għandi taqama speċa li xi darba nara Olimpijadi u nħoss li l-Maltin ikunu tal-inqas kompetittivi. Kien hemm istanzi fl-istorja tal-pajjiż fejn kien hemm atleti Maltin li kellna taqama li jinnafa l-inqas kunu fuq il-podium jew. Yes, meta the Running Games niftakar kien hemm Carol Gallia. Fil-maratona, kien ġri 2.36. Minna li ħadet bronz, ma nafx ikkux gold jew bronz, qed nitkellem 20 sena ilu. Però les, kellna po, fl-isparar, immorru tajjeb ukoll. Kien hemm William Kedkuti. William Kedkuti, ġifieri hemm instances fejn nippromettu ħafna, water polo immorru tajjeb ukoll. Imma mbagħad fuq livell dinji. Skala mondjali. Mediterranean mhux skala mondjali huma. Mediterranean mhux il-bot mill bħala level skala taħt l-Olympic Games, imma severa high level. Iżgura Mediterranean l-Italja, Franza, Spanja, Portugal dawn. Għandek it-top tal-Ewropa wkoll. Sewa. U mbagħad meta niġu għall-Olympics? Olympics din oħra Olympics qed titkellem jien għalija huma atleti skerzi tan-natura. Superpowers. Ġifieri. L-istess dak għan bat minn 10 miljun ħansib dik il-persuna waħda li tgħid wow, jien naf tipo Usain Bolt. Bsa kien kompetittiv ħadd ma kien kapaċi jgħaddih. Illum il-ġurnata anke triathletes bħalissa hemm Norveġiż Blumenfeld. Skers tan-natura, għandu VO2 Max ta' 83. Xi ħaġa kemm. Spjega lanx in il-VO2 Max. VO2 Max huwa il-magna huwa l-ammont ossiġnu li inti il-lungs tiegħek jifilħu. Pereżempju jiena qiegħed 65 bit-testijiet li għamilt u da Blumenfeld qiegħed 83. Fim jiġifieri jiena qatt ma nista' nkun tajjeb daqs. Għax imbagħad at the end of the day huma l-ġins tal-atleta. Da Blumenfeld rebaħ gold fl-Olimpjadi għamel IMN. Kiser world record, ħalli għan bat maddulu xax il-bahar kellu korrent favur, issa qed jippjana li it's a big business bħal Kipchoge dali għamel maratona under 2 hours, għanna il-Brown li u l-Blumenfeld ħaj provo jamlu IMN under 7 hours, ġifiri xi ħaġa tal-bliħ. Però nemmen li s-sira, xu ma ħaj jamlu għan drafting position, ħaj għazlu xie atleti, 10 atleti minn għalija, biex jgħinu għan waqt l-event, jgħinu għam ikunu qoddima, mi l-għawlom il-riħ. Sewa. Tipo fil-cycling għanet faħames ċiklisti qoddimi, l-għawl il-riħ, pero they need to go super fast around 50 km per hour. Għal 180 km. Maratona nitfalek 4 runners qoddimi, jridu jġru
3/4 per kilometer. Li swim nitfalek 3 swimmer, stop swimmer, u ma jazlu t-tajbin. Li iktar bħala reklam, promotion, fej ħajra u l-bnidem il-limit tijaw. Il-limit tal-bnidem il-bnidem eċitanti ħafna. Meta ħassir di? Dis-sena, ta' għadhom ma ħabrux il-post però fej. Però dis-sena, għamina li għaf ġunju, minn iċċert. Meta t-kontrasta il-rizultati li ġib Malta fuq skala dinija ma pajjiż li huma ta' daqs ir-riżorsi tagħna ngħidu hekk. Kif nikkuntrastaw? Hemm pajjiżi żgħar li jmorru aħjar minna u forsi nistgħu nitalmu xi ħaġa minnhom? Le, kien hemm San Marino fejn rebħu medalja fl-Olimpjadi issa l-aħħar waħda. Għandihom fl-isparar. Iceland imxew tajjeb ħafna, Luxembourg imxew tajjeb ħafna wkoll. Dawn huma pajjiżi b'inqas minn miljun popolazzjoni bħal Malta. Iceland xi 320 minn għalija, 320,000, ma dawk skerz ta' natura kollha spiex ta'. Yes, yes. Anke l-strongmen yes. Għamlu ħabta jiddominaw kemm dak Magnus van Magnussen. Letteralment qisu l-pupu ta' ħiemen. 366,000, dawk Iceland? Iceland huma ma razza u soċjetà għalihom għax dajhom speċi dawk kellhom kollox hu minn Bjork għall-aqwa series, l-aqwa speċi ta' anke t-tim tal-futbol huma tiftakarx mal-aw fil-Euros kienu xi ħaġa li ma nafx jekkux minħabba li l-klima tanti diffiċli li fuq medda twila ta' ġenerazzjonijiet biex huma traumu b'mod li l-fiżika tagħhom tkun tiflaħ iktar minn tal-bniedem normali imma huma xi ħaġa fenomenu. Jew xi jagħmlu Iceland, jew hemm xi ħaġa li mhux qed nifhmu dwar dak li jagħmlu Iceland kif jieħdu ħsieb l-atleta pereżempju. M'għandix idea x'tip ta' formalità għandhom fejn jidħlu sports activities, probably ikunu atleti professjonali wkoll ħajjithom jintefgħu sports. Jien interessani ħafna. Li kunem speċi ta' mhux qed ngħidlek element xjentifiku ta' ma jkunem naqra ta' case study. Speċi ta' fejn inti taronet, mela jien għandi ċertu ammont ta' riżorsi, għandi popolazzjoni żgħira, bħal ma tajt inti kemm diffiċli ħafna ssib dak l-iskerz minn nofs miljun, meta tikkontrasta mal-Ġermanja għax kemm il-miljun hemm pereżempju. Imma daw il-pajjiżi x'inhu ma jagħmlu biex jimmassimizzaw il-potenzjal x'kejken kemm mhux kejken li għandu. Speċi naħseb tajjeb li jsir xi xorta ta' studju ta' analiżi. Illum anka pajjiżi oħra għandhom laboratorji, ġifieri tmur tittestja d-DNA, tittestja l-endurance capabilities tiegħek, tittestja l-VO2 max. Qegħdin ħafna iktar avvanzati bin minn ċertu pajjiżi oħrajn, illum at the end of the day it's all about laboratory testing. Hemm ħafna xjenza. U aħna Malta għandna x-xorta ta'. Hemm imma verżjoni żgħira. Verżjoni għadna naqra l-għura f'daw l-affarijiet. Ifim, nidaw biex t-terma l-operatorju jaf jiswilek 5 miljoni. Tifim, meċ. Għandi t-zawċi d-għetta, ma fejn ġibuħam. Insomma. Mela, ħalik, tax interessani ħafna. Nara xieb ħafna fl-attitudni tijak u l-attitudni ta' Nila Juus, per eżempju. U ma nafx għax rajt il-dokumentarju 14 Peaks? Rajtu. Għandkom kolla, jisud il-fuck it, happy go lucky mindset, daw 14 Peaks għanna t-lajn dil-montanja li kruċjata u finnof set jisnu, per eżempju, għet kantaw. Kemm taħseb li il-fat li inti mhux qed ngħidlek ma tgħux il-ħajja bis-serjetà għax naf li fid-disciplina tiegħek inti disciplinat ħafna, imma l-fat li inti kapaċi tieħu gost. Kem taħseb tgħallem? It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha l-uf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjentom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Yes, jiena naħseb ukoll missieri kien hemm l-influenza fuq, missieri happy go lucky. Jiġifieri ovvjament żgur ħadd ta' minnu jiena. Però mbagħad għandi ħajti sports jiena, però jiena ħajti bilanċ.
Ġifri, jiena mhux bħal ma jrawni n-nies jaħsbu li jiena training biss, le, mhux training biss, jiena li nagħmel l-isport tiegħi, jiena pereżempju naqbad it-training ta' persuna li jitrenja f'ġimgħa, boom, u nagħmlu f'jumej. Fim din il-ġismi kif spjegajt l-ewwel inti hoveru, però mbagħad ikolli r-rest. Jiena nemmen ħafna fil-li bniedem għandu bżonn joħroġ, jieħu pjeċir ma' sħabu, jieħu pjeċir ma' tfajla, jisifer. Innaf noħroġ bil-klieb. Hija bilanċ. Having said that, jien għandi role model għalija. Jien nqis ħajja bħala rik ta' żejt. Rik ta' żejt fih erba sija, erba saqajn u erba saqajn indaqs. Si dawk is-saqajn jirrepreżentaw għandek familja, xogħol, sports u entertainment. Pero kollha ndaqs. Fil-każ tiegħi sports u xogħol huwa l-istess għax jiena semi professional atlete u nikkowċja erba sijiet kuljum. Però kollha ndaqs. Jiena ma jistax ikolli tipo l-familja ntija ħafna nuqqas ta' ħin nara ftit il-familja u ħafna ħafna sports, jew ħafna ħafna xogħol, għax is-saqaj ma jkunux indaqs, jekk ħatara jekk qatta ftit ħin mal-partner tiegħek, is-saqaj ħadkun iqsar, il-lojrik ħajkun instabli u jaqa'. Jekk ikollok ħafna xogħol, ħajtek xogħol biss, xogħol biss, xogħol biss u l-affarijiet l-oħra ma jitlaħħaq magħhom, is-saqajn tax-xogħol ħadkun għolja. Lojrik, ħajkun instabli u jaqa, ġri, trid issib bilanċ f'kollox, inkluż l-entertainment. Jena noħroġ nixrob, jena nixrob ġiex ta' zembit kuljum fil-għaxija, u teġ kemm norqod seren. Ġifiri, jena naf l-karneval tan-nadur, delinquit tiegħi fil-Covid għax ilu ma jsirx it-tlesnin. Jien il-karneval tan-nadur, jekk tfittxu Facebook. U fil-fatt kont sajn rajt xi żewġ ritratti tiegħek. Għandi ritratti. Borderline atroċi. Noħroġ nitla ma' sħabi, li besta mara, blantoċċoli, kollox ilek, u nagħmel lejl ta' vera kif suppost. Nista' ngħidlek storja. Aħna rawet fil-mata. Ha, mara karissima ġifieri. Il-pupu bara mara. Ġifieri, immaġina atleta filli qiegħed Iron Man jiena filli mbagħad jaraw dal-filmati. Nista' ngħidlek storja qasira fuq in-nadur. Tiegħek ifralek grok jew. Ferra li wieħed żgħir. Mela dan iftakar yes, qabel il-Covid, qabel ma spiċċ l-aħħar karneval tan-nadur. Jiena li besta mara, dawk is-sajjem 20 hekk muskolati. Inkun qiegħed il-pupu bar fit-tlieta ta' filgħodu. Ovvjament kon naqla żgħira mċempel għax kien ħin li tixrob tieħu pitcher ma' sħabek. Konna xi sitta b'kollox, guys. Noħroġ fit-tlieta ta' filgħodu mill-pupu bar. Jaqbad niġuħ kbir, immur fuq l-ewwel kiosk u dil-kiosk kien hemm mara u raġel. Uqditni l-mara qalt ix trid sinjorina. U biex taxxaqa ġa daħletni fil-muża jien meta qalt li sinjorina, qed tilha cheese egg burger. Qalt li cheeseburger naqdik, qalt li egg m'għandix. Qed tilha tħabbira sek xejn, ollejt il-miniskert, batt il-bajt, qed tilantik il-bajt tiegħi ħassa jaromli. Dik baqgħet hekk. Ir-raġel tagħha jaħares lejja qalli. Kif qed tkellem għall-mara tiegħi, ma jinżilx għalija. U jien xi rajtu, qbadt il-handbag qed tista' jekk jiġi intih waħda ġiet tambur ta' widnejh. Sħabi jitqgħu tlieta jżommu lili, tlieta jżommu lilu, u ħan iġġieldu fit-tlieta ta' filgħodu imma ġifieri biex ngħidlek jiena Fabius Peterilla jemmen f'liema ċirkustanzi nista' nkunu jiena għalija l-aqwa l-ħadd pjeċir. U happy go lucky. Ġifieri fil-fatt dan huma stejjer li jiena nfittxhom ukoll. Eżatt, kif kont qed ngħid u nilu kol spiex tajju baż u dal-għodu fakkartni inti meta l-tajna. Kif l-tajna jaraw inti? Jien kont marri għal jaraw inti l-kont l-tajna meta dik l-NGO ta' Breaking Limits. Breaking Limits. Imma inti fakkartni l-le. Għana konna nil-taqaw ġodik il-blokka medimba. Blokka medimba. Ġodik il-blokka medimba ġewa ta' slima kull sudar. Level ġdijt ta' frejjeċ kien zmin sabiħ. Kien zmin sabiħ, għana jilik l-ħajja tittamela stages t-esperienza naqmin kollox. Dak iż-żmien jiena konniex ma' Patrick u ma' Andrew Briret minn hawn sel minn oħbi kbir tiegħi. Patrick dak li kien l-imġissem hu. Wieħed mit-twins. Konna krejna flitta sliema. Patrick kien jaħdem il-peppermint, il-barman tal-peppermint. Andrew Cole. Dak iż-żmien konna ngħixu ta' sliema, dak iż-żmien li kien jaħdmu l-peppermint. U kien jitilgħu ħbieb indiġi li tlajt għandna. Ija, ma
kont insejt għax ta' kizmin ħajti kienet naqas ħaba waħda. Imma mbagħad meta bdejna nitkellem bdejt niftakar. Kellek xorek twil inti? Ej, dejjem ħafi għandan. Reper. Eh, l-nejx il-ħajja duħan. Imma stage li taddim minnum bat jimuvu għannu. Yes. Inta dik it-tifel reper? Ej, t-tifel għandu 25 sena, 215 Collective. Jikteb il-mużika, jikanta l-istil rap. Mux l-istil tijaj, nis-sapportja, ħovja. Tifel tijak tajjeb, men. Jien, mux għatnaj da kaxaw inti. Le, tifel tijak wieħed mill-ftit kapaċi li jgħu. Li jider li jipratika. Najt issew ili ma jisma fari ġoddamenti jgħu, pero kellu din is-silta partikolari. Max forsi tista' sibadel, fej qiegħed fuq bejt u għandu l-kamera tiddur miegħu, għandu s-silla bi kif qed joħroġhom, spiex ta' kien hemm ċertu ammont ta' xogħol li ħab il-fors biex wasal sa dak il-livell. So, minn hawnhekk, Aiden, jekk ilek ma torrox xi ħaġa, bro, aqbad tikteb. Mela, Aiden għandu 25, jiġifieri kemm kellek meta sirt missier? 21 ħalaq 22. 21 għala 22. U 21 għala 22 hija l-istess ħabta meta bdejt isek l-sport bis-serjetà. Jiena fil-fatt bdejt l-sport meta spiċċajt ħriġti tfajla pregnant. Kont naqra żgħira rrejżjat, fimtu kif spiċċaj bdiet tarbija f'idejja qed tu issa sir irid insir bniedem responsabbli għas post ma kelli fejn noqgħod. Ġob kelli però kont naħdem il-Freeport jien. Anyway, bina għu minnem trabbi naqra għalu tibda l-ħajtek, fimtu kontiktar responsabli. L-sport dejjem kont inħobbu. Pero mbagħad isu meta taqta' ċertu affarijiet, taqta' ċertu ħruġ, kien baqali naqra vojt f'ħajti, jom lejtu bl-sport, u ġejt edik tal-sport, jiena l-sport u edik xin tiegħi. I need sports, my body needs sports. U allura spiċċajt bit-tifel, speċi I change my life, u bdejt nitrenja aktar b'mod professjonali. Meta konti żgħar, qabel ma bdejt l-sport u se tħares lura, taraf li hemm ċertu li kien hemm ċertu karatteristiċi fik diġà li biżmien kienu se jwasluk biex tagħmel l-affarijiet li qed tagħmellhom? Yes, għax jiena dejjem qisni kelli dak dejjem kelli bżonn żvok. F'ħajti, qabel kien ħruġ, ħbieb, parties, issa naqra żgħira ħajja maġla li dak iż-żmien kienet tieni pjaċir. Sa jiena mbagħad dik biddilta fis-sports, issa jiena l-pjaċir tiegħi huwa l-lesti session tajba minn bagħad ftit it-tbatija u ngħid wow x'session għamilt. Ġifieri hemm naqra links narhom bejniethom jiena. Naqra estrem ġifieri, always a bit to the extreme. U dejjem kellek hekk di sensazzjoni ta' ximiss? Yes. Jiena dejjem irid niġi bored ħafna bl-istess affarijiet. Ċertu challenges u dejjem nixtieq niskopri iktar jiena fejn ħa nasal bħala. Ma qabel il-challenges atletiċi dik kienet parti mill-karattru tiegħek kienet dimensjoni fil-karattru tiegħek il-fatt li tajt biex ta'. Mistax ħanamlu, issa ximiss. Għana jelik jena ħajti dejjem avventurinka, per eżempju jena u missir kun nissaparaw meta jena kon żgħir, minna li jek li 13-14, ta' 16 mort nix wahdi jġifiri, kienet esperienza sabiħa, għax ta' 16 jena spiċċajt insajjar, naħsil li ħwejjeċ, fim tiġa illum ma jamluwiex, illum kulħad, illum ġenerazzjoni tal-snowflake, qabel 25, 26, 27 ma jħorġu lekx il-barra mid-dar. Ġifieri jiena ta' 16 kont insajjer naħseb ħwejjeġ u I live independently, ġifieri jiena għalija dik challenge. Għaddejt minnha, ġifieri fimt ġifieri esperjenzi. Dejjem kellek ma sbaq anke fi żmienek ma kienx daqshekk normali li tfal joħorġu għax tfalu ta' 16 sena let's face it. Tfal ta' 16 biex mur tgħix mod independenti. Żgulli le, li ġara missier kien jgħix ġodar, ommi kienet tgħix ġodar, jiena ma kellix karozza, kien ikollu nofs il-ħwiex għand missier, nofs il-ħwiex għand ommi. Tal-lin jammur hemm, bad niftakar dak il-ġins biex noħroġ inħossni naqra faqa għajet għand ommi, nerġa' naqbad tal-linja. U ġej f'punt fejn ma jistax ikun qed jiena kont kellimthom it-tnejn, speċi
ma kmandawni, għalu li għana taffej s-sibni kollok zonna, kontemurna rom ta' ġifiri, u kella ħabib tijaj għawċi. L-lum jiex l-Australia, kienijet jistudja fil-Pitkalija, kellu xie flett il-ħamrun, għamena naqra karti folos, ta' barset nistudja l-Pitkalija, jena u tħalta komedejxim xie l-ħamrun. Ma nafxie kussu postet tamma s-sad-dazmin. S-sad-dazmin, preskritta. Tletin senilu. Ġifiri, u spiċċa jnejġu accommodation bxej, independenti. Tal-ġen. Inti minn fejn intu oriġinarjament ta? Santa Lucia. Mis-sawt inti bħali. Santa Lucia mbagħad buġibba x'kellna posta l-villaġir ora posta tax-xitwa. Rib, mill-oriġinarjament minn raħal ġdid pass hemm, tibqa' roundabout hemm. Bejtna. Mela. Għalli fiex daqt imun. Isma fuq buġi, fakart fuq xaġa. Niftakar, darba kon bat li video tijak. Tmexxi l-klip ta' nies li ma setaw xoħorġu waqt il-Covid. Dak buġi ba' kont qiegħed. Le, Birkir Kara. Birkir Kara kont għamela di. Noqgħod Birkir Kara, jess fi żmien il-Covid jiena kont spiċċaj bla xogħol, ma stax nikkowċja. Ġitni dil-ideja li qed minjaf kemm hawn nies. Għax kienet ħarġet li jew bl-anzjana ma jistgħux joħorġu barra joqgħdu d-dar. U qed minjaf kemm hawn nies bil-klip ma jistgħux joħorġu, allura kont offrejt li jekk hawn xi ħadd viċin tiegħi għandu bżonn joħorġ il-klip jiena lest li noħroġ oblu senza interessi. Ktibt post fuq Facebook jekk hawn in-nies jitħajru nikkompolljaw lista u bdaq waħed li tniċċievi barra messaġġi mbagħad qassamt. Ma min juqod viċin taħħom u fkemmenaj li konna xit minja kolħat juħorġu l-klip ta' dawn il-nis għal daw kitletxur sa' kemmen nis rġaw setaw juħorġu. Mstina. Għax inti il-pjaċiri tijak liħor apparti l-sport u mal-animali uġeg? Għal-qalbi, jena għandi 13 pet. Jena għandi 5 klip, 4 tates, ċiċ tifnik ġili jek tarawiri trettin uħroġu miħi fil-restoran ziqpu mbelħin il-nis. U jgħodu, u għandi ġiġa safar, dak pezzu kol. Reċenti għaddottajt kelb għami, semmejtu Stevie Wonder. Għasra kienu tmim papiz għal-beħu da maħadu ħadd. Miskin. Għax visually impaired. U rajtu fuq Facebook jekk xi ħadd les li għaddottaħ u battilhom mal-lewel lettilhom dak il-kelb toħlili, ara ma toħil ħadd. Bdejt ngħidilhom. Skrolljaw li fuq Facebook, għalli taraw jien kemm inħobb l-annimali, bdejt nimqa xuma joqgħdu attenti l-minħajtu. U anyway, f'kemm li ngħid l-ek spiċċa għandi. Imqara b'ħafna Stevie Wonder id-dar ġabili xell, hemm riqgħet ħdejja ra. Hemm riqgħet ħdejja, hekk jitfaras u jalqajnejh u jorqod. Tifel isu proprju. Tifel. Intelligentissimu, daka speċi anka feċ iġibu, għandi ballun u jimliħ bil-bżieħ u bir-raħat għajdejja ħajxommu, jenu għaddabulu l-ballun, nkunu fġo football ground. Jitlaq ifittxu sa kemm ifittxu, jara l-ħos fejkin l-axħar u jibqa' idur ċriki. Sa kemm jolqot il-ballum saqajħ. Jaqbdu u jġibuli, jġiri xorta nilab, feċ and go. U jġiri xorta għandu xewqa tal-lob. U żgur u anka jisma' l-ħsejjes tal-għasafar jibda jkun irid imur isu jattakka, jew anka jisma' xi ħoss ta' kelb jinduna mal-ewwel irid imur ħdejh biex jilab. Xi ħaġa tal-iskantament id-dar skenjata ma jħabat li mamkien, ġili jiġi ħissija sejra noħorġu, però daw ħajper ħafna ġili jiġi ħissija tal-lob joqgħod jiġri minna ħalnaħa u jiskid jew jqefeżet mal-ħajt ma jaħbat mamkien. Xi ħaġa tal-iskantament ukoll jiena neħdu d-dog park. Id-dog park hemm ħafna obstacles. U skenjom jaf fejn huma. Jiġifieri sakemm ma jkunx ħajper idur mal-affarijiet u ma jaħbad li mamkien. Il-problema meta jkun hemm klip oħra jaqbdu jiġru jaqbdu jilagħbu ġili taqbiżlu skenjatura jaħbad ma xi ħaġa. Ġili weġġa' jiġifieri litterament jaqa' mal-art joqgħod jora kwiċċu hekk jitfarfar naqra u jkompli. Hemmhekk ikun weġġa'. Ma jkompli, l-importanti. Le, jkompli. Għaw vera gustu, sada għelb. Jkompli, dak il-ġeb l-għara, ġabili, għaw għaddabilu. Stevie Wonder. L-skenjatura kif taħdem, ġviri tejnu inti biex jgħamil l-ewwel skenjatura? Le, fideħ, għalli ħiexom. Għalli ħiexom mek u jara fejnu ma l-affarijiet. U fil-fat inti t-organizzaxu kollu, u xie avveniment ta'
ta' klib u atleti flimkien? Yes, jena peress li nħobb il-ġir nħobb il-klib, krejajt il-Canicross. Canicross hija distanza ta' 5 km. Tent April ħad tkun it-telet waħda, fl-ewwel edizzjoni kelli 200 kelb. Jiġri xi ħaġa li n-nies iriduha. Issa anti ħad tiġri 5 km jekk trid timxi jimxi. Jekk il-kelb mhux b'saħħtu biex jiġri, jimxi wkoll. U letteralment iżomm il-kelb iċ-ċinga jew inkella l-propja harness ma għaddek u jiġbdek il-kelb u għandhom 5 km. Xi ħaġa li l-klieb vera jieħdu pjaċir għax ikunu jafu li it's a race tgħix kemm jibdew jiġru. Popolari dil-ħaġa ma. Barra minn Malta qiegħda taqbad. Aw Malta kelli 200 kelb f'telleqa minnhom. Meta tikkuntrasta ma tlieqa oħrajn kif tikkumpara? Kemm ikun hemm f'telleqa normali mhux bil-klibs biex ta'. Le l-istess ammonti ta' nies fit-toroq. Jiġri popolari. Le popolari, hemm id-domanda li hom. Tal-ġen. Ismu men, xtaħt immur l-ura għal ftit mil-biografija tijak? Għax inti isek dajem tamel dal-punt li l-atleta biex jilħaq l-apeċi tal-potenzjal tijaw għandu bżon li jisir professjonist li ħajtu torbita madwar l-għaniet sportivi tijaw. U inti kienem punt fajtek fej semmejt l-għu kellek xogħol Freeport, li jiena niftakar biex fi żmien li kollok xogħol Freeport kienet xi ħaġa prestiġjuża li tibżalija tagħmel omru kemm għax il-paga kienet tajba biex hemm l-opportunità biex tikber. Kemm inti rrifjutajtha? Rrifjutajtha wara 21 sena imma. Konti li 21 sena naħdem il-Freeport, ovvjament kelli paga tajba. Però at the end of the day, mhux li kont happy, ma kontx imdejja, imma bdiet tikklex jagħlem mal-ħajja tal-isports tiegħi għax hemmhekk shift worker ġieli kelli races filgħodu nagħmel lejl xogħol il-Freeport u filgħodu mmur intellaq. Jew ikolli competition barra u lif ma jtunix. Abdejt nikklexja. Però qatt ma galli l-gass li nitlaq mix-xogħol, ovvjament jiena ndi l-ispejjeż tiegħi hu. Però in the meantime bdejt nikkoċċja xi ħaġa on the side. Kelli xi ħames atleti, mhux biżejjed, però kelli xi ħaġa dieħla żgħira, apparti l-Freeport. F'sena minnhom itul il-ġi ġenituri. Mitet ommi b'kanser, ftit wara mit missieri b'kanser. U dik kienet punt f'ħajti fej. It-tnej b'kanser miegħu. It-tnej fi żmien sena. Kien punt kruċjali f'ħajti, speċi tiġi ġo question mark tgħid imma jiena. Għalfej ġejt skjaf ta' xogħol u ma nistax nagħmel affarijiet li nħobb jiena. U niftakar kont ċempilt il-HR, għedtilhom jiena Fabio Spiteri daqshekk ġejt għax-xogħol. Hekk iddeċidejt u hekk għamilt laqas notice ma ħdimt. U ma multawniex jew xi ħaġa ta' batul il-paga x'ina kont naħdem sew, kelli nejm tajjeb il-Freeport bħala sikli ma konx nieħu. Femuni fehmthom għedtilhom għandi bżonn change, bla bla bla. Kemm inhu ngħidlek spiċċajt minn Freeport. Ek, paqpum ħadda deċiżjoni. X'eta? 2013. 2012. 10 snin ilu. 38. Eżatt. U ġejt nikkoċċja ftit, ġurnata kollha barra, bad nitrenja iktar. Però għal grazzja talla. L-atleti bdew jiġu minn kull imkien. Jiġri f'kemm li ngħidlek jiena kelli tim ta' 40 atleta. Jiġifieri finanzjarjament jien ma bagħtejt xejn. Kien hemm dik iċ-changeover ta' tliet ġimgħat sakemm in-nies saru jafu li jiena qiegħed full-time coach. U bdejt nikkoċċja. Però jiena coaching ukoll qiegħed to the mhux limit jiena nenfasizza li nikkoċċja erba' sigħat kuljum. Jekk irid nikkoċċja iktar, jgħiduli nirrifjuta, però mhux għax m'għandix bżonn il-flus. Jiena naqla lajxin ta' kuljum u nonfoqa u rrota d-dur. Tgħid li ma tix taħdem 8 sigħat li għax jiena għandi il-races tiegħi, għandi competitions tiegħi, jirrikjedu ċertu ammont ta' sigħat, jirrikjedu wkoll ċertu ammont ta' serħan, mellora ngħid nikkoċċja erba' sigħat kuljum u l-kumplament jew nitrenja jew nirrilassa.
Rota d-dur u għaddej tajjeb. Sponsorizanti, minna unir ringrazzjom għandil Garmin, per eżempju, l-iktar sponsor antik li għandi, ilu għaxar snim mi għaj. Taddux antik, u għaj għandu għandu 35 inti? Lele, maġivri l-ewe sponsor ti għaj għaxar snin, minna emmek, l-lum il-ġurnata għandi xie għaxar sponsors uħrajn, ġivri n-ringrazzjom minna għax jena bekk neqpa semi-professional atlet. Ta' min jgħid ukoll jien meta insifer intellal-kru dejjem tiġini kważi viċin il-5,000 euro, però għandi l-sponsors jikkaverjaw li dawk l-ispejjeż ukoll. 5,000 euro fuq xi xintef u fuq vjaġġi. Kru jiena jekk ħanitla issa tiela għall-5 by Ironman ħanitla 9 tiem għandi accommodation għal 9 tiem għal 4 min-nies. Għandi l-vjaġġi, għandi irritintijom l-spending money għall-likel, għax da titqis persuna ħajħu l-lif, tajjeb, ħajtlef il-xol tijaw, għandi l-maseri jena jitlef 9 tijem miej, jitlef 9 tijem xol. Għattifem, għallora marriċ nħuħ sebuna għal-żajra, muxek, ġifiri jiswew kil-flus. Ma minar support crew jena kikku ma nistax nagħmel daw it-tip ta' tlila. Però issa inti ġibt lilek innifsek f'pożizzjoni fej tista' tmantni li l-ek nifsak finanzjarjament on a daily basis. U fl-istess ħin meta tiġi biex tagħmel ħwejjeġ bħal daw, tant issa għandek kredibilità li ssib biżejjed approċċ minn biżejjed nies biex inti tkun tista' tkompli kompli tagħmel daw l-affarijiet. Dan il-pass li ħadd kemm tgħiblek il-wirja atletika tiegħek? Le żgur ħanejlek jiena I tested shift. Shift huwa very unhealthy. Għax jiena kif filli qed norqod. Per eżempju, wara night shift ma konx norqod, mbagħad titterġi' tidħol għan-night. Ix-shift huwa very unhealthy. X'kien qilib bil-ġurnata jiena ħajt iġi tqarloġġ. Inqom fil-għodu, breakfast, nikkoċja, mur id-dar, nitrenja, f'wall of sanar nistrieħ, filgħaxija nikkoċja, nara t-television u norqod. U dik ġiet tkun biex xif ma sax tagħmelhom dawn l-affarijiet, jiena saħħti rdupjat. Jiena fil-fatt mbagħad qlibt ultra. Jien ma nistax nimmaġina li nagħmel dat-tip ta' races, dat-tip ta' training u dat-tip ta' races meta kieku għadni xogħol Freeport, assista jkun, no comparison. Kemm ili bid-dej werk jiena saħħti rdupjat. Jiddispjaċik li ma ħadtux qabel dak il-pass. Kieku nreġgħel arlox lura kon neħdu qabel dak il-pass, ħafna qabel. Pero kif taqbattejt? Issa għedin. Xej ma metlufa għedin. U għadek għed tagħmel affarijiet straordinarji. Yes, yes, u baqali. Il-5 by Ironman jgħidula? Propja quintupil. Quintupil. Imma biex jifmu għanni 5 by Ironman. Bil-Malti tiġi quintuplu. Jidirli, da. Darba, ta' li xalfejna għafad l-affari. Ma darba naflifċej, kwintu plumina jie. Isma, cheers, man. Cheers, bro. Ah, beberija. Daħalli jullna għahet mil-patruni, man, għaxin. Taħjena patruni tal-ġen, u meta jġu. Illum. Għal-moment xsibtu dak il-Japanese beer. Si, mil-tijaw. Ne, da' għu. Daj, xie xorta, ma nax, klim galliku jesu. Blanuċċale ma narax. Le, għandu l-von, fija von, Markus, le, mill-Austria. Whisky Austriak, ma konx naf li kellhom kultura ta' whisky u kol. Tajb, ma. Dil 5 by Ironman, il-Ironman quintuplu. Kem kien hemm Maltin li għamlu għasissa? Le, ħadd. Għas triple, triple jena biss. Triple inti biss. Yes. Di l-quintuple jekk l-estija 10 ħankunu ġifieri madwar id-dinja. Jekk l-estija nkun l-ewwel Malti li l-estejt il-quintuple. So, ġifieri meta tgħid 10 qegħdin madwar id-dinja, ġifieri hemm 10 li ħadd telqu fiha. 10. Kif tiġi organizzata xi ħaġa bħal din? Ħassir Franza tawa World Cup status. Fibni, bħala loġistika tal-organizzazzjoni mhux xi ħaġa ta' barra. Le ma fis-sens li inti kif tispiċċa fija. Xi ħadd isejjaħ tipo daw l-Ironman bħal-organizzazzjoni sejħu isma' ħa nagħmlu quintupil. Yes, yes, imbagħad japplikaw in-nies. Imma ovvjament japplikaw ftit għax ix-distanzi huma seġġerati twal.
Having said that, huma wkoll qabel nibdew competitions bħal daw joħduna d-dem, wan biex jaraw jekk aħniex dopati, u tu biex jaraw jekk aħniex lesti biex neħdu kedda bħal dik għax ikollok low red blood cells fil-għajdilek għastis tħuġ sem għax. Ma jiprojbu l-ek s-fismu. Ma ura sal-ħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lill-familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, jeħer, tina aktar fuq il-kwintupil interessat ukoll naf ukoll naqra fuq meta fallejt, għax naħseb dawk huma qabli jekk mhux l-ikbar tal-limit imma tal-limit kbar. Mela, fuq il-kwintupil, id-distanzi x'inhu huma? Mela, kwintupil għandek ħames Ironman, però l-ewwel tlesti l-swim, mbagħad tlesti l-bike, mbagħad tlesti r-run. L-swim għandek 19 kilometru baħar. Fil-fattana pixxina. Rota 900 km. 900 km huwa ugwali kważi għad-dawra ta' sqallija. Sqallija 980. Sewa. Kważi dawra ta' sqallija, u mbagħad għandek 5 full marathons, 211 km. Sa daw ħanipprovaw nagħmluhom fl-inqas impossibbli, bl-inqas irqad possibbli. L-ewwel jumejn mingħajr irqad, kulħadd kapaċi jagħmilhom, inklużi jien. Il-problemi jibdew it-teleġurnata, ma l-ultra triathletes kemm joħdulek nofsija power nap u jkomplu għaddejjin. L-għar iktar qod ħafna għax ġismik iċedi, ġismik jaħseb l-estejt mir-race u taqaf dik id-deep sleep jennaf tipo ġurnata mkisser ix-xogħol jew dik ix-xemxata tmur torqod lejl sħiħ. Ġismik jaqaf dak il-sintomi. Ra inti ġast kemm ittieħ naqra żgħira power nap il-ġisem u titqum. Għalek power nap minn nofsija sa 50 minutes, ma tħallix il-ġismek jaqa fil-deep. 50 għatli? 50, ma tantx jaħdu l-ek 1 hour ta. Inti xinu? 50 minutes. Il-numru preferiet tijak, 50 minutes? 50-50. Għani hu dik dawk il-10 minutes, etniċarġi 1% oħra. Dawk il-10 minutes? Zon, dawk il-10 minutes għal-limet tal-ludi. Għax minn 30, minn 40 għal-50, jow minn 30 għal-50 20 minutes. Dawk il-20 minutes biex ta' Kif t-regolom ma dawk il-ħiniet? Ikollok il-kru li għed? Il-kru, l-alarma t-semawx. Nejt il-kru jieġu jgħajmonu għara 50 minutes. Sewa. U meta t-istembaħ, tkun taf li għed f-telliqa? Tkun taf. Dum biex, għandek l-ewel 10 minutes disorientat, pero mbagħad quick nutrition and you go. Kif tħejru għek għal xaġa bħalli għax sleep deprivation hija? Yes, jena ikolli sessions. Closer to the race imma ħalli għax jekk tagħmelhom 6 xhur il-bot mir-race ma tieħu xejn minnhom. Closer to the race, pereżempju, nagħmel ġurnata mqajjem u mbagħad f'nofs il-lejl noħroġ insuq ir-rota sa nofsinhar tal-għada ħallura nkun ili 24 quasi 36 hours mqajjem, dak eżempju waħda. Closer to the race kemm il-ġurnata qabel qed ngħidu? L-aħħar 6 weeks tibda tagħmel waħda fil-ġimgħa. Kelli storja ħelwa, kelli fġurnata nagħmel 500 km jiena in 24 hours u kelli tiġ. Ruota, u kelli tiġ in between. So għamil ġurnata ruota, mort id-dar nħsilt, mort id-tiġ, satej kollox, mort id-dar biddilt u f'nofs il-lejl irġaħ riġ bil-ruota sa l-10 ta' filgħodu the following day. Ġifieri dat tip ta' extreme sessions. U xorta ssib il-ħin biex tmur tgawdi tiġ. Jess, ma xiek, b'satejju. Ma mort biex, da? Yes. Kont overheated, għax inti ġismek jiġi overheated ħafna. U x'inhuma l-konsegwenzi li tkun overheated? Tħoss sħana tixrob iktar hu. Mela, darba fil-ġimgħa tibda tagħmel ġurnata mqajjem imbagħad 12 siegħa rota. Jew 24 hours a day physical activity. L-impatt fuq il-moħħ huwa simili għal dak li rakkontanil, tipo hallucinations ġieli għalek? Ma sa 24 hours le, wara xi 36 hours jibdew naqra sajra bleri. Ma kellek inti over 36 hours, kellek sqallija li kienet. Kelli fil-ħadd sqallija kont irqad dawk 5 seconds fuq ir-rota, ma dik wara xi 33 hours.
Ma dik raqda, imma kellek ikollok, per esempio, Neil rakkonta meta beda jara l-Atlantis un bat il-ħuti kellem uħu għafretta di xorta. Għanej, lek ta' Neil, Neil għu nizbat aktar minni, eh? Id-dawra ta' sqallija, għasni kompara jena mal-għum għal jgħamil. Għax jena every 5 hours stajt niqaf kwarta, xkena jgħieċ stajt podġejt, ġifiri stajt nikol sew, Neil laset għaj mismad dajsa. Jiena fil-fatt kelli power nap ta' 50 minutes, Neil laset għaj mismad dajsa. Jrid jom għal 52 hours straight, jiekol ġol bahar, bida jitħollu l-ma' fuq ġola ġini, għandek il-melħ huwa xi ħaġa vera krudili fuq il-ġisem, dak anke l-sinek jibda jqattalek ta' u fiex ixquq ta' xuftejn, ġifieri l-widna l-għajnejn jibda jħarqu. Il-bram. Sejt kemm il-brama ċekki waħda, kemm il-brama gidmetu. Bram baħar iswed immaġina kittom f'dak il-fon baħar iswed, zgur kesaħ, inti tagħmel jumej ġol baħar jista' mhux ikun sħun il-baħar xorta tiksaħ ta' fl-eqel tal-iljiel, ġifieri dejn nilbata ħafna. Ġifieri bil-fors kellu xi tip ta' hallucinations, għax dak ma raqgħet xejn. Xejn ma raqgħet. Jena dawk bħala sijat kienu simili, jena 47 hours u 52 hours. Min kell dik il 50 minute power nap dik kienet naħafna. Differenza għorda. Kell bżonna u dik iċċarġaj 10% to complete a day. Issa, biex tħejru ħeka għadek mandek xid-data u għal il 5 by... 28 June. Mħabra d-data? Yes. Kif għati prepara lija? Is-update. Jena konti nitranja kollox easy. Mela, per eżempju, l-ġimgħa l-oħra omejt 10 km swim, 400 lap, ġo 25 meter pool. Ħalli nibda nkisser moħħi u nibda nderris pallejja iduru għal ċertu għal. Dak l-ammont ta' ħin. Inti dejjem ittella gradually. Ma tistax il-ġisem ittieħ boost qawwija, ittieħ session qawwija għax tispiċċa tweġġa. Mela jekk l-estej 10K, issa nagħmel swim nagħmel ġimgħa normali, next week ħantella 12K, u mbagħad intella 15K, u mbagħad intella 19K. Rota l-istess, rota qiegħed 200K u nibda nżid. Però run għadni lura fir-run, imma run mhux qed ninkwieta daqshekk. Again, għandha ħafna rest in between. Jiġri ntella d-distanza jiena il-programm tiegħi m'ndaħħal speedwear, għax jiena l-speedu m'għandi bżonnu. Jena rżender reġismi slow, dura sel, dura di più, ġifiri naqbad pass u neqba biħ, jenot li niprofa namel naqa speedwear, ġili kolli naqra zaħira xie intervals biex nġib il-session naqra zaħira interessanti. Tajt intervals? Intervals tipo nejt jenna fħanafas naqra masħabi, fimt? Imma just for the heck of entertainment biex ma tiġix bord. U ikollok teammates ġifiri li training iwa, jena training ma namlux wahdi. Għandi bżon l-atleti, jena fil-fatt meta għamilt 10K swim, bat message l-erba swimmers u ġew jomu 2K kull wieħed. Anka rota, rota noħroġ ma' team jena. Ikolli momenti wahdi jess, imma niprofa nġib atlet li jikkaverjaw li l-ħin kollu li ħana mel training. Per eżempju, da s-sajf, trenjajt bil-lejl, dejjem kelli tlet ċiklisti trenjaw miegħi bil-lejl. Għandi bżoni naħbi biex nitrenja magħhom, ma tantx jien xi atleta nitrenja waħdi, niddejja kważi kważi. Isma' ċiklismu Malta, kemm hu fis-sens xi toqgħod fit-toroq le tridu tippratikaw? Missej suġġett li idejjaqna ħafna. Cycling għalija it's a dying sport. Very, very, very dying sport għalija. Però sport li joġbok. Yes, ma nistax nipprattikaħ kif irrid. It-toroq dejjem qed jiċkienu aħna. Barra minn hekk hemm il-Coast Road qatt ma jingħad fuqha imballa ħġieġ u balla fi tiferru. Jekk toqgħod naqra żgħira fuq barra jibbul jew il-karozzi biex jidħol ġewwa. Għaxen u għax fil-kosru dem dawk il-isom bicycle lanes. Cycling lane. Għalli għalli cycling lane għandek limit ta' speed, aħna kien kun għaddejn fast, tittuqot fil-slow lane tal-karreġġitura tal-karozza. Xaħna nilħu veloċita 40-50, anka 55 km fil-sija,
jekħat jitfana fil-cycling lane, dik il-cycling lane ma tkomplix. Dik daqqa spiċċat, you need to join the carriageway, ġviri, immaġinak ġej gas down, you need to join the carriageway, ġej karozza minn wara. Hemm il-rumble strips, ma jaqtaw imkien, il-rumble strips bil-bidu tal-axħar ma jtikx spazju fejn tista' toħroġ jew tidħol. Kultant issib bankina, ir-rota ħatqbad ħelġu l-bankina, jew arblu, fibti ġifieri. Obstacle course race u koll. Cycling days għaw Malta huma tlaqqit ikollok tri forsi suppost jagħmluhom cycling lane u jaqbdu jillapazzaw waħda u jipperikolaw ħajjet iċ-ċiklista at the end of the day. Kemm jipperikoluża fil-fatt? Ija, jiena ma nsuqx fija. Anka tieħu panċer daqshar silma, jien meta jibdew igergru n-nies fuq għax raw ċiklist qiegħed naqra żgħira fis-slow lane tal-Coast Road. Ngħidilhom lest li l-appel f'juro tiġi miegħi nhar il-ħadd nagħmlu nofsija bir-rota fija ħana raw naħdu x'panċer inti kelf euro issa. Ħadd ma jikkummenta, ħadd ma jiċċellenġjani. Tlaqna? Snooker, nine ball, inkun qed nagħmel xi ħaġa. The king of weights! Phenomenal talent. Daħqa simpatika tiegħu. Ringrazzja l-ommi tal-li ġabetni fid-dinja. Because I was getting homesick. And a real character. Well, I'm always positive. F*** the money, f*** the snooker, f*** the poop. Piuttos calm. James Favour. Jifiri Pani Shawk. The talented potty machine. U li wasal għal daw il-punchers u ma daw il-fildiferru u l-ħġieċ, da minn fej, minn fej tiġi dal-fildiferru? Il-fildiferru mill-emmek jaddu ħafna trakkijiet tal-ġebel, trakkijiet bar, tal-linja, fildiferru jibdej spiċċalhom it-tajer u jtajer dal-fildiferru, laqqas ta' rom ta'. Astarom. Filings vera raqq, uħġieċ, u inti bir-riħ. Uħġieċ minn fejġej? Uħġieċ minn kull-imkien. Jinġar mar-riħ. Jinġar. U inti tinsiex, inti il-triq dejjem tkun naqra żgħira mbewqa. Meta tagħmel ix-xita u meta tagħmel ir-riħ, l-imbarazz kollu għandek fl-ewwel ġi xpiedi tal-bankina. Ġri jekk inti ħadd tfal iċ-ċiklist hemmhekk, it's a trap, ħadd uħu panċer mal-ewwel ġieli ħadd ġiex panċer żjiena. Tista' timmaġina li kemm nitkellem ħażini kollha bdiet naqbad ir-rota għax inti tkun dejġis demmek ibaqbaq ikolli se xi naħli xi nofsija biddel panċer. Omma. Suġġiet jirrabjani, jien fil-fatt biex nitrenja sew nitlas għalija. Kifet, li naqbad il-katamara nimmar ġurnata, niżvoga meta kilometru hemm u ninżel lura. U dik hija taħseb l-unika soluzzjoni li jista' jkollna bħalissa? At the moment yes. Mingħajr insellem il-Steve Zammit Lupi, sindku ta' Ħażebbuġ, għandi rispett kbir lejh fil-fatt dak wieħed mill-kru tiegħi li jitlej filmjani, jagħmel short videos. Tifel tal-la. Tifel tal-ġen. Steve Zammit Lupi bħalissa qed jirnexxi u grazzi għal konsil lokali ta' Ħażebbuġ qed jirnexxilhom first week, first Sunday of every month, jagħlaq il-bypass ta' Ħażebbuġ. Ċirkwit ta' 5 kilometri għad ċiklisti. Jalqu ħerba sigħat hemm is-sitta sal-10 ta' filgħodu. Ma joħolqux konġessjoni għax issemmi Central Link, il-karozzi jista' jużaw is-Central Link. Allora arranġajna li mis-irranġa Steve li mis-sitta sal-10 tingħalaq. Għandek mis-sitta sa' 8:30 sal-adulti, mit 8:30 sal-10 ta' filgħodu għat-tfal. U qed ngħidlek ġew xi 200 tifel, ġri qed tara tifel bit-tricycle, ġol bypass ta' Ħażebbuġ, kont ippostajt ir-ritratti minux, xi ħaġa tal-ġen. Tal-ġen u tfal iridu, tfal tiegħu, aħna jiena meta kont bil-BMX. Li hemm soluzzjoni barra sqallija, ġifieri. Tittalaq it-toro, imma taf kemm ġietu l-kunsil. Possibbli u fattibbli. Taf kemm ġietu l-kunsil biex jalaq erba' sigħat 500 euro. Kemm jiflaħ kunsil joħroġ 500 euro biex jalaqlek it-triq. Kull darba. Ġri da biex jagħmilha kull xahar jitjon fuq 6,000 euro. Qed jipprovi fit-tesponsir jekk hawn xi ħadd senjur. Fa' f'kuntest nazzjonali sewwa. Jew f'kuntest ta' kemm għandna bżonn inrawmu iktar il-kultura tal-isport fil-pajjiż. 6,000 euro mhumiex flus minn. Il-Gvern ċentrali għandu jipprovdi għal dawn l-affarijiet. Darba f'xahar. U jiena nħeġġiex minn hawn minn qed jismani kunsil lokali darba f'xahar ukoll jala erba' toroq madwar il-pjazza. Erba' toroq biss, xejn iktar, u jitfgħu mat-tfal bit-tricycles u bir-roti, ħajhom jiġibu. Anke jekk ma tkunx ċiklist toqgħod tara n-nies iduru bir-roti u ġejjin it-tfal. Dan huwa dritt ta' dan huwa dritt għal tifel ta' li ħadnilhom.
ħabba li zvilup. Jien niftakar kon noħroġ bil-BMX. Min Santolija kon nitla rabat, bil-kej kon nara karozzi. 35 sena ilu. Illu ma sax tagħmilha. Fimti llum ġenitur it-tifel ħajħorġ li bir-roti qod jinkwieta. Hemm bżonn li jibdew jingħalqu t-toroq u mqar darba f'xar kull kunsil jagħmilha ħalli jiġu l-oħrajn. Jekk kunsil jagħmilha darba f'xar, żgur every Sunday ħajkun hemm x'imkien kunsil magħluq u tfal jistgħu jġibu hemmhekk bit-tricycle joħorġu jieħdu pjaċir. Kemm tikkalkula ovvjament mod approssimattiv li igawdu minna n-nies di kull xar? Aħna għoddejna għal-żebbuġ li kienem bej 300 u 350 ċiklist f'dawk l-erba sigħat. Jiena mort bit-tim tiegħi. Tal-ġennu. Ġifieri, u dak nitkellmu meta tagħmilha lokalità waħda. Kien hemm 350 ċiklist. I mean, għax hemm laċċ u għandek it-triq magħluqa, ġifieri ejja ħansu. Ta' min n-organizzaw naqra ruħna di fuq għal-bicċa ta' xogħol. Fejn tara miktar il-lokalitajiet li għandhom dal-potenzjal, għax ovvjament ħasibux għandhom il-bypass li hija speċi ta' soluzzjoni ovvija. Fejn taħseb li hemm miktar li jista' jintuża għal dawlaniet? Naħseb għandek il-bypass tal-hemm tarfa. Il-bypass tal-hemm tarfa nimt taħt ir-Rabat. Żgur. Għandek tgħek toqgħod fittex naqra, jien naf. Bypass tal-Melliħa, għax inti mbagħad in-nies jużawlek pennellu ma' nikata jew inkella knisja l-antika. Il-bypass is-bordin. Eżatt, hemm bypass fejn tagħlaq, tittaħseb naqra fuqhom u da tikknaqwa fis-sitta ta' filgħodu sa disa' ħalew u tliet sigħat. U il-Ministeru tal-Isport jew is-Segretarjat tal-Isport biex qatt proponejtulu idea ta' dix-xorta. Din hija xi ħaġa ġdida. Kemm illu jagħmel għadi Steve? Steve għamilha darbtej sissa. Għamilha darbtej ila. Bdejna xarejlu. Fin-naxxenza tagħha. Kif għadna Steve tifel talla. U jalla jkun hemm iktar konsilli li speċi ta' jsegwu speċi din ir-rotta tal-ġenwen. Cool bro, semmejt ukoll l-ewwel naqra il-biċċa xogħol tal- li fi żmien il-COVID, insomma għadna fi żmien il-COVID, l-epoka tal-COVID. Biex ma kienx hemm ma kontx qed ikkowċja. Bħalissa l-affarijiet għall-atleti Maltin kif huma? Lissa miftuħin. All out. All out, m'hemmx problemi. No. Famuż. U l-istaqt nsemmi l-istaqt nistaqsi wkoll fil-fatt qabel ma bdiet it-taħdita batt il-ċertu John Paul Kauki ma nafx minnu tabib da. Tabib espert fil-pollution it-tfaw li waħda l-mobile leħu li minn flight mod dan rabat liġ. U saqsejtu jekk għandu x'idea x'inhu l-impatt ta' t-tniġġis fl-arja fuq il-pulmun tal-atleti fit-toro. Inti tara li hemm, speċjalment inti li parti HP u speċi ta' tħossa l-arja tqila, jew forsi li taħlet kull snin. X'impatt jagħmel m'għandix idea, ma nafx x'saret nagħmel, però jiena wieħed li nsuq 10 sija, 15-il sija fit-triq. Ġieli nidħol id-dar, naqbad tixju nimsaħ l-għara minn wiċċi u literalment it-tixju tkun sewda. Wow. Sewda, xi darba nagħmel video nitfgħu Facebook ħalli n-nies jaraw u l-pollution ma tarajiex, imma xi ħaġa hekk naħseb in infistat grafi ta' pollution. Biex tixi toħroġ sewda minn sewda wiċċe kara fil-pollution. Għax inkun qattajt 10 sigħat 15-il sija espost barra. Probabbli jekk toħroġ sa tejrota ma tilħaqx tiġi f'dak il-livell li nkun wasalt jiena fih 15-il sija. Imma fis-sens jekk tikhet tiġi fuq wiċċe kara fil-pulmun x'għed tiddeposta. Għax aħna qataw ħafna ħin spiex ta' mixin fit-triq. Ovvjament intom ovvjament jekk qed tiġri huwa aktar ara qed tiftaħ ċelluliet tal-pulmun jew tuħu n-nifs fil-font u allura qed tiġbed iktar, però fl-aħħar mill-aħħar spiex ta' mela batilna ta' ġonpu ħanaraw.
It's harmful. Basically, it is quite common that in cities like London, they advise athletes and cyclists not to go cycling on days with bad pollution. The reason is that when doing heavy exercise, you are inhaling pollutants further in and in greater amounts, causing more harm than good when pollution levels are high. However, the faster you go, the less pollution you take in. So probably runners and especially walkers are worse off than cyclists, for example. Of course, in Malta, this is a pipe dream. As well, cities like London even have clean air route finders. Ġifieri qabli ma nafx kux il-Kunsil għaxawak batlilling, insomma, nadilek il-ħol għalek niskun jistajara. Ġifieri ġo Londra hemm daw li route finders fejdu l-ek isma mekke minn qas pollution u għal daqstant tajjeb li taħdem. U għakati għalli, of course, in Malta, this is a pipe dream, especially because we do not even have suitable cycling infrastructure, so there is little point to it. Tiqabel miyaka għu għalġun. Pero ma naħsibx li Malta għanda pollution daqs kemm hemm Londra, per eżempju, Londra aktar city congestiva. Nimmaġna, it niġis qabli huwa aktar għoli. Hemm waħda huwa il-pollution route finder, clean air route finder. Tal-kunsil. Mela, fab, ħana d-dissa għal-mistoqsijiet tal-patruni. So, inti familjari ma' sistema ta' tal-patruni? Għandi idea f'Żgħira. Għandi idea f'Żgħira. Mela, bażgwent, ħafna minn dawk l-uħud ta' mbarra kif starajtlek l-ewwel, huma fil-fatt patruni ta' dan il-podcast. Patruni huma nies li jsibu ħafna valur f'dak li nagħmlu, għal daqstant jagħtu donazzjoni fix-xahar biex jgħinu l-proġett. Meta jagħmlu dawn huma jgawdu ċertu benefiċċji pereżempju dal-episodju flok jarawh il-ħamis bħal ma jarah il-pjeta tal-pubbliku, jarawh il-ħadd u mbagħad hemm benefiċċji oħrajn, pereżempju kun qegħdin hawn sa nagħmlu il-party jkompli spiexna. U wieħed mill-benefiċċji huwa li aħna ngħidulhom isma Ġej Fabio Spiteri fl-istudju. U tista' staqsih il-mistoqsijiet li trid. Għal daqstant għandi xi mistoqsijiet minn għandhom għalik. Il-patruni jistaqsu miġjubalkom minn Browns li għamlu testijiet tal-intolleranza tal-ikel, għax il-ġisem mhux speċa bħalma speċa kienet jispjega Fabio liċsma mhumiex kollha l-istess u għal daqstant mhux kulħadd jista' jipproċessa l-ikel bl-istess mod, kultant għastintabax li jidikollok intolleranza tal-ikel, fil-fatt jien Marku Wejz abbukjati għal-test tal-intolleranza tal-ikel, għax jaf li per eżempju jidikoll xaħġa mbagħad tliet sigħat wara jaqblek u ċeħta ras, allura inti ma tagħmilx dik il-korrelazzjoni. U għal daqstant il-Browns b'sempliċi tingiża u ftit ħin jispjegawlek eżatt x'inhu huma l-aqwa xorta ta' ikel għalik. Mela, tlaqna bl-ewwel mistoqsija. Joseph Grek għalhekk ġewwa ngħidlu grazzi għall-kontribuzzjoni li għati lill-annimali abbandonati. Grazzi Fab. Kemm għall-arfin, kemm għall-kontribuzzjoni finanzjarja. Grazzi Fabio, di ma kienx mistoqsija, di kienet sempliċement starija ta' apprezzament. Kemm ġbart għall-annimali di tasqalija? Tasqalija ġbart 48,000. U qassamtom 23 animal sanctuaries, including 2 in Sicily. 23 animal sanctuaries. Alright. U issa li ħatamel di l-ajmen xinu lan? Sparajt numru kbir, għas-sempliċi raġuni, għad-batija li ħana għaddi minna il-5 ajmen, irrida xaħġa kbira. Jien fil-fadġa post jgħajt post li nixtieq għadi n-nies jitrattawha bħala l-istrina tal-annimali. Sawa. Jiġifieri qed nispara 100,000. 100,000 ara kemm ħajjibbenefikaw santwari, flus, ikel, mediċini. Jiena naf kemm għandhom problemi għax daw literally they run from donations, jirranjaw bi donations. Bħalissa s-santwari qegħdin full, kollha full. Qed problema kbira ta' backdoor breeding, għet jispiċaw bil-papis
Backdoor breeding xinu? Backdoor breeding, per eżempju, jennaf, jentendek ġiġ pitbulls, taqbad tibrid jom bla d-doċ. Tqassam, tbiħħom l-nies, n-nies jindunaw li kelb ta' ċertu saħħa qed ikollok il-problemi d-darbi jom, jitfawom, jimmurru jitfawom just sanctuaries, klip mux neutered puppies, just sanctuaries, illum sanctuaries full, u għet jirrifjuta, ħaj jispiċaw jirrifjuta tħul ġdijt. Ovvjament għandhom l-ispejjeż tagħhom, kontijiet, vets, problemi kbar. U n-nies li qed jaraw dal-episodju għalissa ma jistgħux jibdew jagħmlu donazzjonijiet u xejn. Le jiena mbagħad f'Ġunju, f'Ġunju niftaħa ħajkolli r-Real Animal Rights nuża numbers tagħhom fejn nies jistgħu jagħtu donation. U mbagħad il-flus. Ħudu nota li f'Ġunju biex Ġunju nagħmlu xi post forsi nerġgħu ntellgħu. Il-kas issa taf x'nagħmlu men qabel titla naħdu appell naħdu lek bil-video. Ħalli aħna mbagħad intellgħu fuq il-page tagħna, eċetera, eċetera. Imma hu nota biex tidħol fil-kalendarju tagħna spiex tax. Jiena proprjament kom provajt l-istrina jagħtu 1% lill-animal welfare. Jiġifieri jekk qed niġbru 6 miljun euro fl-istrina 1% tiġi 60,000 euro. Fis-sena għas-santwari, kienet solvi problema, pero il-risposta ġiet fin negattiv li ma jistgħux jagħtu flus l-annimali. Allora qed mela nipprova di għalmenu sakemm qed jieni saħħa ġismi nipprova ngħid niġbor mit-telf li m'għandix għalfejn le għax pereżempju jien qiegħed membru ġo Facebook page Puppy Raps hemm 91,000 Members. Ġidaj kietu għan juro kol-wiet iġa kważi nkun il-qatta. Kważi il-qatta. Fimt? Għan irranġaw li jitellaw li r-reklam tijaj fuq għalli kol min jitħol jaraħ. Pero this is all in June. June I want big marketing għalli nil-ħolan. Għara kellimni. Grazzi. Ovvjament. Sabin meta li EMS ġit stabilita, lan kien wieħed. L-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Mela, in this video we were in a training camp in Sicily and used channel phones to ask him some questions live. Mela. Ej la hawadi. Ma, dikka jkun l-blerja għawa. L-għu bieċeju naqta għawa. Kontent li rajta jien. Ma, dit fa' sound, sajt fa' sound. Update nidaj. Ma, ċu l-est il- Ux, li dak li ġara, rridu jisaqsun il-nettifi ċemplu li biex nkellemun fuq Jake Vella. Sawa, u da fej kontu? Sqallija, unek modika, unek darba fissana nintilaw training kem sqallija. U dak li għettilom iġbdu l-video, dak li beda sejjer juħroċ subajħ tal-nofs, dak fġima training camp ma trenja xej. Xej, għallora biex nċċajta jena għettilom ħotu li video ħantiħ trofi tazza tal-birra vojta tal-iktar ċiklista aggressiv li kelli fi training camp. U fdaqqa waħda ċemplu net life. Ovvjament, battu l-oħrajn qed jgħidu viva l-Labor l-aqwa żmien. Ġifieri, tajba, illum nitħaq imma ta' kienar vera rrabjajt ħriġ niġri l-barra fil-fatt. Ma dejx irrabjat. U ma dert naqra maħruq għax qed titbissem, sa hawnhekk għalhekk titbissem. Eh mbagħad hawnhekk ġbitta. Tixraqlek elbini. Fil-ħolqa, video ta' intratteniment kbir fil-ħolqa, jgħid TikTok dak il-video? L-TikTok ma segwiex. Mistek titfaw TikTok, daħat nejmen nies. Mela, once he was cycling at God End, nik naħseb End kellha tkun. Mela, once he got cycling da annuali, mu minn bata ju, għart, ma. Għom daw l-istejjera. Għandek, FM, nasib għandek karriera twila ta' nies li mis xeħta taħ, mux bissa training, jġumija, għet n-nota.
Once he was cycling and got bullied by a bus to move out of the way, he ended up punching the bus window and having to pay for damages. Mala, mala, dik kienet mara bus driver. Konna il-bypass tal-qaw, il-limtarfa bypass, limtarfa bypass nizel l-isfel, karreġitura wahda. Sejjena għaddej bil-rota, tal-linja għettibbuljani, għettiġi fuq, għettpaqpaq, tejt l-imwara bil-nofs, u jena ma konċet t-insuq bil-mat, t-tela, ħana sal-sa roundabout, unduru fl-imkien. Kem kienem minn dil-konfrontazzjoni sa roundabout? Jena 45 seconds, paqpet l-darbit. 45 seconds, all right. Għatt l-astenna ftit ħanġi sarround għaw tlet darbit paqpet. U tan kem xassajtni threatened laħat weġġana ġit vera miej li għasbajt nara mbaħt, mbaħt u għajt aggressiv, jiddispieċini minna u minti dak il-ħin. U literalment waqaf tija daqqa l-windscreen u kissirtu l-windscreen dak il-ħin. Biddemma u ħireċ, maħla mbaħt isna mort nirrabja maħħa. Anyway, tellat nil-qorti u ħilt 600 euro windscreen. Għamilt crowdfunding jew? Le, sbaltijen kienu, kon naqra żgħir aggressiv imma sinċerament ħsibta ħatwġġani. Tema rikorrenti hu ma di sra ta' kemm tħossukom medda. Medda, medda. Jiena għada m'għandi i tunnellata ta' ħadit tipprova tibbuljani hu. Le, ovvjament tħossok alla nemm l-aħdej x'għandu. Mela, Fab, dawk huma l-mistoqsijiet kollha tal-patruni tagħna għallejla. Inti minaħa tiegħek, kif kienet l-esperjenza fuq il-podcast? L-esperjenza tal-ġejn kont relax ħafna. Nispera li wassalt messaġġ għat-telespettaturi. Kemm l-isports jieħduh bħala challenge, però anka nixtieq ngħidilhom in-nies. Apparti li jżommu ruħhom fit, speċjalment l-over 40 li jitsew wake up call, nies li ma jagħmlu sports iridu jibdew jagħmlu xi ħaġa mqart li darbit fil-ġimgħa, apparti dik. Jiena dal-proċess ħad l-snin twal, jiena ma faqqajt subajja bdejt nitrenja ultra, le, it took me 17 years biex nasal fejn wasalt, biex nibda daw id-distanzi esaġerati. Dan huwa messaġġ ċar li għall-atleti li m'hemm shortcuts. Tritt għaddi minn żmien, t'esperjenza ta' tbatija, esperimenti, training, biex tasal fejn tasal m'hemm shortcuts. Però anka fil-ħajja personali, kemm jekk għandek familja, tkabbar familja, ċertu stress fil-familja, l-lum fil-business, kulħadd irid isir senjur, boom, f'daqqa tas-sobajn, aqla xi ħaġa żgħira kuljum, ibni bil-mod, take your time. Jiġifieri hemm element ta' fil-ħajja tasal, però it will take time, it will take years. Ġifri, jekkem talima li tixtieq biex tgħaddi mill-esperjenza tiegħek hija li l-konsistenza. Konsistenza. U l-paċenzja. U paċenzja. Taġġiel, take your time. Tajjeb. Jiena wkollħadd ħafna biex ta' natinqashom Mario minn naħa tiegħi, ħadd ukoll ħafna biex ħadd gos meta bdejna nitkellmu fuq kif tiddilja bit-tensjoni biex ta' dik l-idea ta' li inti ma tippruvax toqgħod taħseb kemm fadallek kilometri quddiemek, tara biss il-pass li jmiss. Pass li jmiss. U nasib dik talima għal-ħafna u anke l-fatt li xejmu għal dejjem. Dik dejjem żgur. Isma' mistoqsija, għal dawk l-uħut li għax għaddejt dal-messaġġ biex ta' jekk għandkom iktar minn 40 sena, jew dik di tema interessanti hija wkoll f'ħajtek, jiġifieri għax inti qlib tal-atleta professjonist ta' 42 eżatt jekk itħarbix qed iservini korrettament. Ħafna nies jaħsbu li ta' 40 sena biex ta' qbadt in-niżla. Inti dik in-niżla qbadta biex għandha titlaq tiġri. Jekk jien għandi 40 u fuqhom u li ma nagħmel xi ħaġa, biex ta' kif għandi nibda? Ħanejlek idealment ikollok partner ma' minn titrenja. Għax il-bidu huwa ibis, il-kuraġġ huwa sakemm tibda u ibis, allura jekk tispiċċa waħdek u naqra żgħira ibis speċjalment fix-xitwa jien naf ħad toħroġ bixja jew jogging żgħira, tkun il-kesħa jkun idlam, imma jekk tkun miftija ma' xi ħadd ħadd tagħmilha. Jinnna fi ġojnja ġim, morru ġirja, uħroċ naqra zaħira rota,
CrossFit, CrossFit session. Ovvjament mhux bil-ħin esaġġerazzjoni li nagħmel jiena, imma tgħid ħa nagħmel nofsija tliet darbit fil-ġimgħa. Dak imbagħad tilħaq ċertu spazju fil-ħajja li mbagħad tibda tieħu pjaċir titrenja x'ti bda in-nies jibda ġej tajjeb, tibda taqta' sigaretti, ikollok ċirku ta' ħbieb li huma sportivi bħalek, tibda tonqos fil-pis, tibda tħossok tajjeb, ħwejjeġ jibdew joqgħodulek, u mbagħad għandek ċirku, dinja katina. Messaġġ sempliċi ħafna imma jaf ibiddillek ħajtek. Aħna fil-fatt għandna jien Marku always għandna ċettaw. Ma nitrenjawx flimkien, imma għandna ċett the three garmigos. Isem tannek l-inventajtu jien. U bażikament nodu naqsmu spiex ta' kemm trenjajna, kemm għamilna kaloriji, kemm tellajna l-heart rate u hekk nodu nibgħatu l-screenshot. Qed naqsamhom. Fab, grazzi tal-ħin tiegħek. Grazzi. Għandek bastu qed naqmana sew. Ejja, ma ngħidu ħelma. 20. Qabel ma naħlaq, nerġa' nirringrazzja lil dawk l-aziendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli. Browns, Seamless, EMS, Derek Meats, il-Free Hour, il-Manux li jatfada l-żewġ gitmiet passi, jekk rajt sew. Il-kbira Duġej, Tronics, Garmin, spiega tri Garm Egos, Garm Egos, bro. Garmin, tlet Egos, come make put together tri Garm Egos. Propen ġeja, ma nafx rajt il- xitli tal-li aħna għanna special arloċ tal-Garmin. Alright, għandek raġun, forsi stajt nalluċi dan għara ħjar. Garmin ukoll. Garmin bis, Garmin spis. Le, iġeja mill-film, Three Amigos. ċirajtu l-film, Three Amigos? All for each other, amazing. Amazing piece of comedy. L-wħed minn dawk il-films li tajt, they don't make them like they used to. Mela, tri Garmigos, e-cabs, ħajru kol l-bibtana tal-Kutriko, tal-Olympus, li blajnu na taħħom għanna dil-viewing gallery tal-ħġeb, dil-viewing gallery u kol ija meġuba l-kom minn rec media li u għal-post fejn iġbdu dan kollu u fej tistaw sibu kull ħaġa li għandkom żon li għanda x'taqsam mal-medja. Grazzi kol l-lavazza ta' l-enerġija tal-lum, jindal-ħodu għanna stembaħt fit-li ta' fil-ħodu u għadni għaddej tajb. Għaddieħla, grazzi Fab. Grazzi. Tlaqna drink.